ftit sigħat fejn il-Ministru għall-Intern u Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri kif ukoll il-Prim Ministru Robert Abela kienu donhom sfidati mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Ħanisimgħu Byron Camilleri kif tkellem u biex nurikom daqsxejn l-atmosfera fil-Parlament. Jiena nsostni l-Ministru tal-Intern u kull Ministru anke kull parti tal-Gvern ma jindaħalx fix-xogħol tal-Pulizija, ma nkunx informat l-investigazzjonijiet tal-Korp tal-Pulizija. Jiena bħala Ministru nassisti lill-Korp tal-Pulizija jekk jintalbu minni riżorsi jew dawk li joħorġu mill-liġi, jew inkella fejn jidħol anke riżorsi sabiex ikunu jistgħu jkomplu l-investigazzjonijiet tagħhom sabiex jaqdu l-irwol tagħhom f'pajjiżna. Mela rajtu s-serenità, tranquillità totali u l-mod kemm kien kalm biex jispjega il-Ministru Byron Camilleri. Jason Azzopardi min-naħa tal-bankiet tal-Oppożizzjoni beda jqajjem rixu. L-eks kummissarju huwa bidel il-mobile u bidel il-numru tiegħu. Allura? Għax bidel il-numru tiegħu. Byron Camilleri reġa' qam u tkellem. Minn dak li ħadd mill-ftit li smajt lil Onorevoli Azzopardi jidher li l-Ministru għandu jinvolvi ruħu fl-investigazzjonijiet. Jien ma naqbilx. Il-Ministru m'għandux jinvolvi ruħu fl-investigazzjonijiet u ma jinteressani xejn jixamel jew x'magħmilx is-Sur Kudajjar. Dak jarawh il-Pulizija. Xogħol li mhuwiex li ninvestiga u mhux ser inkun involut f'din l-investigazzjoni. U waqtaw minn reġa' jemrixu wkoll, apparti Jason Azzopardi. Mhux l-akkolt liħor, Karola Aquilina, ħanaraw. Inti seġġor ir-responsabilità politika għal ħatra li inti għamil ta' Lawrence Kutajjar u allura irrendejt ruħek kompliċi miegħu għaliex fdajtu f'pożizzjoni pubblika? Il-domanda, lesta, ok. Kompliċi, ħati, insomma, daw iridu biss ifajru l-akkużi. Ma jimpurtax. Byron Camilleri reġa' jqum. Tista' tikkritikani kemm trid għax iddeċidejna illi nagħtu dak il-kuntratt, iżda żgur ma tistax tikkritikani għaliex ma ddeċidejtx. Għaliex iddeċidejt mal-ewwel meta kien hemm dik l-informazzjoni. U x'fuq tlieta toqgħod il-borma jagħti il-qawl Malti. Għamejt rindelija. Ministru, ħadd pjaċir nisemak twieġeb il-kollega tiegħi Karola Aquilina. Għax spjegajtilna l-prinċipju illi ħadd ma jista' jikkritikak għax aġixxejt. L-implikazzjoni hi illi min ma jaġixxix ikun qiegħed ukoll jieħu deċiżjoni. Taħseb li Byron Camilleri ħallih mingħajr ebda tweġiba? Sinjuri. Nixtieq nżid xi ħaġa oħra mill-kap tal-Oppożizzjoni. Lili mbarra jikkritikawni ħaġa oħra. Jgħidu li allura tsowħu ma investigax laqqas is-Sur Kutajjar xorta għadu jiġri barra u xorta għadu kap tal-Oppożizzjoni. U daħal għalija Adrian Delija. Issa għandikom kuntest. Illum fis-sija ta' Sinar, fid-Dar Ċentrali, tlaqqa l-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista. Mhux affarija nkun naf x'intqal, però affarija illi id-deputati nazzjonalisti jkunu jafu kemm huwa importanti li jistaqsuh lil Adrian Delija ċertu mistoqsijiet illi għandhom joħorġu wkoll minn dak illi jipproponi llejla fil-Parlament. Mela dik hija waħda tal-grupp parlamentari. Issa sa nisimgħu parti ta' Adrian Delija fejn jinsisti mal-Speaker illi llejla l-Kamra kellha tkun aġġornata bl-iskop li jagħti wisa lill-Kamra biex tiddibatti mozzjoni li jrid iressaqu fuq l-urġenza ta' sitwazzjoni fil-pajjiż minħabba l-kwistjoni ta' Lawrence Kutajjar. Ħanisimgħu Adrian Delija propju fuq da, se nerġa' nkellimkom fuq il-grupp parlamentari. U billi din il-Kamra għandha tiddiskuti l-istat prekarju li jinsab fih il-Korp tal-Pulizija. Prekarju. U r-responsabilità politika illi għandha tinġar mill-Prim Ministru Robert Abela u mill-Ministru għall-Intern is-Sigurtà Nazzjonali u l-infurzar tal-liġi l-Onorevoli Byron Camilleri dwar l-aġir ta' Lawrence Kutajjar. Okay. Li huma oġobhom jirringrazzjawh, faħruh u jafdawh bħala konsulent. Ok. Mela, dik kienet il-mozzjoni li l-grupp parlamentari li ltaqa' fis-sija fid-Dar Ċentrali iddeċida illi jippreparawlu li Adrian Delija biex jaqra fil-Kamra il-lejla.
L-Speaker ovvjament mbagħad kellu jagħti ruling. Però ħan nisimgħu lill-Prim Ministru u mbagħad nerġa' nkellimkom rigward dik il-famuża grupp parlamentari. Ħawieġeb għad-domanda li għadu kif għamel il-kap tal-oppożizzjoni, jekk intieħx komfort li ħassir ġustizzja ma' kulħadd. Għandu l-aqwa opportunità li fi ftit ġranet jidher qudiem il-Public Appointments Committee, il-kap tal-oppożizzjoni, se jkun hemm il-Kummissarju tal-Pulizija nominat u jagħmillu d-domandi kollha. U jagħmillu id-domandi kollha. U jagħmillu d-domandi kollha. X'beħsibu jagħmel, inkluż dwar il-każ li semma issa dwar l-ex-kummissarju tal-Pulizija. Daw domandi rilevanti li l-oppożizzjoni missa tagħmilhom imma li sallum meta tgħid li se tabdika milli tagħmilhom. U l-aħħar punt, Sur President, b'dak li qed tistidilna biex nagħmlu l-oppożizzjoni llum, id-dibattitu li l-oppożizzjoni tridna nagħmlu dwar persuna li l-bieraħ il-qrati tagħna qalulna. Il-Maġistrat Montebello l-bieraħ qalet li l-eks kummissarju tal-Pulizija għandu jiġi investigat. Hekk qalet il-Maġistrat u hekk għandu jsir investigazzjoni serja li titmexxa minn persuna serja wkoll. Fil-mument, Sur President, fil-mument li aħna f'dan il-Parlament nibdew niddibattu dwar l-eks kummissarju tal-Pulizija f'dan il-Parlament, se tkunu intom li waqqaftu dik l-investigazzjoni. U dik hija xi ħaġa li ma rridux. Sur President, aħna nemnu, Sur President, aħna nemnu fil-qrati tagħna. Jien għandi fiduċja fil-Korp tal-Pulizija wkoll, irrid li l-investigazzjoni Sur President, jien mhux biss. Ekk jaġobkom ta'. Sur President, kulħadd qal parti tiegħu. Nagħtu ruling. Jien ma rridx biss, Sur President, jien ma rridx biss li f'dal pajjiż nibqgħu nitkellmu biss bħalkom dwar investigazzjonijiet. Jien irid nitkellem illi fejn investigazzjoni tagħti lokal prosekuzzjoni, dik il-prosekuzzjoni issir u wara li ssir il-prosekuzzjoni l-qrati jagħtu l-ġudizzju tagħhom. Ejja nħallu l-istituzzjonijiet tagħna jagħmlu l-ġudizzju tagħhom fil-mument li dan il-Parlament nippruvaw nikkonvertuh jew f'korp tal-Pulizija jew f'qorti nkunu għamilna l-ikbar żball istituzzjonali li nistgħu nagħmlu. Issa jagħti sospendi għaruli. Mela l-Kamra kienet sospiża, l-Speaker iddelibera ġie lura fil-Kamra u ddeċida li l-mozzjoni m'għandix tiġi ddibattuta b'mod urġenti għal daqstant għal ġurnata oħra. Mela ħamur lura daqsxejn għall-famuża laqgħa tal-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista. Jekk id-Rindellija fil-Parlament illejla kienet titkellem rigward responsabbiltà politika u trasparenza totali, allura id-Rindellija tajjeb illi għandu jinforma lill-grupp parlamentari tiegħu għaliex propju llum huwa s-16 tax-xahar anniversarju illi Repubblika u Occupy Justice ser ifakru il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Għaldaqstant, fl-isfond ta' dan kollu li qed iqajjem rixu bl-iskop li jkun hemm investigazzjoni fuq kulħadd barra lilu nnifsu, tajjeb li jgħid Rindellija jinforma lid-deputati tiegħu għall-inqas għall-korteżija dwar x'iddiskuta fuq min tkellem u għal min ċek it-tazzi meta kien il-mistieden ta' Jorgen Fenech fid-dar tiegħu f'Ħażebbuġ wara li nqatlet Daphne Caruana Galizia. U t-tweġibiet issa huma importanti li jiġu mwieġba għaliex jirrifletti ħafna fuq ir-responsabbiltà politika ta' Rindellija li qabel ma jwaddab il-ġebla irid joqgħod attent li huwa mdawwar b'ħafna ħġieġ u meta jinżel il-ħġieġ kapaċi ikorriħ. Sinjuri, ħaniftaħ il-linji ta' telefon bris il-donazzjonijiet tal-Partit Laburista. Sfortunatament fil-Partit Laburista partit politiku illi jippermetti l-affarijiet li għexna fl-aħħar snin u partit illi għandu kanser. Issa tista' ħafna treatment u tagħmel ħafna affarijiet imma marit, partit marit. U l-One News jaqbad din jestrapola u jtija dik il-spin, dik it-tifsira. Fl-opinjoni tiegħi l-inġurja ma għamiltix jien. Għamilha l-istazzjon tal-Partit Laburista
Maratona ġbir ta' fondi. Għal donazzjoni ta' 15 euro ċempel fuq 5170-2053. Għal donazzjoni ta' 25 euro ċempel fuq 5180-2036. Għal donazzjoni ta' 50 euro ċempel fuq 5190-2060. Jew SMS b'donazzjoni ta' 6 euro u 99 ċentesmu fuq 5061-8900. Tistaw kol iċċempel fuq il-Pledge Line fuq 2124-2620. Fissem il-Partit Laburista nejdule grazzi. Il-linji huma miftuħin, baqgħu miftuħin mill-bieraħ u tantu hekk li l-bieraħ fil-għaxija l-ħabta tad-disa meta laqna ġbarna is-somma ta' kważi 30,000 euro. Mhumiex biżżejjed il-Partit Laburista għandu bżonn illi intom tgħinuh finanzjarjament bl-iskop li jkun jista' jkun jaqdi l-funzjoni tiegħu bħala l-partit politiku l-iktar forza politika importanti fil-pajjiż li tista' tkun it-tarka tagħkom kontra dak kollu li smajtu fil-Parlament fejn iridu jagħmlu l-bsatin fir-roti fil-ħidma normali tal-pajjiż. Merba lill-Ministru Owen Bonnici u Segretarju Parlamentari Rosjan Kutajar. Telegrafikament, kemm nagħmlu introduzzjoni tal-preżenza tagħkom biex nagħmlu kollegamenti mal-Sindki u Konsilliera li hemm isfel fl-istudju numru 3 li din jieħdu telefonati tal-telespettaturi tagħna dok li qed isegwuna wkoll minn Facebook, dak huma n-numri, sinjuri importanti. Segretarju Parlamentari. Ejjantuhom x'jagħmlu l-ewwel nett il-bib tagħna s-Sindki u l-Kunsilliera li xedin hawnhekk fl-aħħar mill-aħħar aħna biex inħeġġu n-nies jagħtu d-donazzjoni tagħhom. Karl, jiena u l-Ministru konna din nisimgħu il-kumment tal-Luis Gallia u ġo fik tibda tħoss vera element ta' rabja. Għax inta għaddejt minna l-esperjenza wkoll. Għanni li xina għaddejt minna personalment. Imma tu, jiġifieri jiskuża ruħu. U fl-istess ħin jiġġustifika xorta waħda il-kelma li qal. Jiġifieri jiena nassigurah li Luis Gallia li ħadd barra huwa jemmen li dak li qal qalu b'xi żball jew għax ried itih it-tifsira ta' xi metafora. Li x'aħna nafu il-mibeda li għandhom tal-Partit Nazzjonalista fil-konfort tagħna il-Laburisti. U allura iva għaqdu dak it-telefon u ċemplu ħalli nkomplu nkunu partit b'saħħtu. Nazzjonalist tradizzjonali jgħidulu. Ministru Bonnici. L-ewwel irrid inħeġġeġ in-nies li ċempli għabdu t-telefon u jċemplu. Aħna fejn immorru, kull fejn immorru, tista' tgħidilkom Rożien kulħadd. In-nies jiġu fuqna u jgħidilna grazzi tax-xogħol li qed tagħmlu li għamiltu matul il-perjodu tal-COVID-19. Kulħadd hekk jgħidilna grazzi ħafna, għajdulu grazzi l-Prim Ministru, grazzi lid-Deputat Prim Ministru, il-Gvern kollu tax-xogħol tajjeb ħafna illi wettaqtu. U naħseb l-ikbar grazzi għandu jingħata lill-Partit Laburista. Jiena, Rożien, id-deputati kollha mingħajr il-Partit Laburista aħna maħna xejn. U aħna ġanejda di, jiena, Rożien u d-deputati kollha mingħajr il-Partit Laburista maħna xejn. Ma nistgħux nagħmlu x-xogħol li qed nagħmlu mingħajr il-partit. Issa l-partit għandu bżonn l-għajnuna ta' kulħadd. Allura naqbdu t-telefon, inċemplu għaw in-numri qegħdin fuq l-iskrin jew ħajkunu dal-waqt, inċemplu sabiex nagħtu l-għajnuna tagħna x'il-Partit Laburista jgħix bl-għajnuna tal-ħafna illi jagħtu l-għajnuna tagħhom. U ma' żmieni ta' sfida importanti għall-Partit Laburista, l-partit fil-Gvern. Rajtu fil-Parlament kif qed jippruvaw jikellmu lill-Prim Ministru, lill-Ministru Byron Camilleri li jridu li kulħadd jirriżenja barra huma. Dak huwa ir-riga li bija jkejlu lil ħaddieħor u mhux lilhom infushom. Insellem lil-Nowel Camilleri kien mal-Konsilliera u Sindki tal-Partit Laburista li din jieħdu telefonati. Lejla tajba lilek. Ekku Karl, jena ninsab għal darbohra ma' bosta sindki minn madwar Malta u għawdex u aħna dinaw nilqaw telefonati ta'kom kif edin taraw. Bħalissa għandi 3 persuni illi edin jirrispondu telefon u jekk tippermetti li nixtieq nieħu l-komment tal-Viċi Sindku tal-lokalità tal-Birgu, is-Sur Christopher. Jina nħeġġeġ l-poplu kollu tal-Birgu biex jagħtu d-donazzjoni. Aħna l-partit nħobbuh, il-Birgu huwa wieħed mill-fortizzi kbar tal-Partit Laburista, għalhekk naqbdu dik xi ħaġa żgħira ngħinu l-partit ħalli fl-aħħar mill-aħħar il-partit mbagħad ikun jista' jaħdem għalina ħalli nkunu nistgħu nerġgħu mmorru għall-elezzjoni b'kampanja kbira bħalma qed nagħmlu.
ħanaqsamna għal-kamra ħdejja għanna u koll l-Sinjura Davina Sammut, is-Sindku tal-Florjana. L-appell tijak għal dawk kollha li din iseguna anka meta tara l-isem ta' din il-kampanja nkomplu niġġeddu xi ħaġa li tik pożittività. Bla dubju ta' xejn naħseb l-appell tiegħi huwa sabiex inkomplu nċemplu u ngħinu l-Partit Laburista mhux biss ikompli jissaħħaħ iżda ikompli jiġġedded għaliex il-partit tagħna ma jibżax milli jiġġedded u naħseb huwa okkażjoni sabiħa wkoll sabiex nuru l-appoġġ tagħna lil Dr. Robert Abela flimkien mat-tim tiegħu u nirringrazzjaw ta' minkejja għaddejna minn żmien diffiċli xorta waħda irnexxinna nħorġu b'saħħitna u jekk il-bambin irid il-frott li ħalla Gvern Laburista ħankawduħu kol. Grazzi ħafna. Ekku Karl, konna edin naraw l-esponenti minna ħal-oħra, l-esponenti tal-Partit Nazzjonalista, fej bdejna naraw negattivita u qtiħ il-qalb. Din innaħa pozittivita, enerġija pozittiva ħafna għalek lażlija ċara sinjuri. Il-Partit Laburista qed ikompli jeġġedded u qed jgħin lilek bħala ċittadin Malti. Grazie ħafna Nowli, minn għafri tiħor ċanerġa kollega mija kim ma rrid ninfakkar ukoll illi l-lejla sa konna wkoll kollegamenti mal-lokalitajiet differenti fejn ikollna distretti u l-konsillira jew inkella il-membri tal-Partit Laburista tal-lokalitajiet jkunu qegħdin jippreżentaw il-ġabriet tagħhom, però flimkien ma' Owen kif ukoll ma' Rozjan ħanamlu daqsxejn ta' kommentarju politiku flimkien. Mela, jekk jogħġbok direttur, ħanibdew bl-ewwel wieħed, ħanerġa' mmur lura għall-kwistjoni ta' Luis Gallia. Il-bieraħ fil-għaxija, bl-iskop li jippruva jitaffi ftit ħsara kbira li saret il-Partit Nazzjonalista wara diskorsi li għamel, li ovvjament il-qudiem se naraw li din hija mhijiex ta' inċident ta' darba, iżda hemm patterns ħieħ ta' kif jitkellmu l-esponenti tal-Partit Nazzjonalista. Tisnaw nisimgħu il-Luis Gallia kif jiġġustifika ruħu. Hemm Brian Hansford jitkellem. Inti il-bieraħ waqt li kont fuq Net Television qed titkellem dwar id-dokument mal-ħabib tiegħi ġurnalista John Borg, inti qed li l-Partit Laburista għandu kanser. Ma temminx li dan it-tip ta' diskors mhuwiex xieraq għal politika tal-ġurnata tal-lum? Ara, jiena mill-ewwel straight to the point. Dawk illi ġenwinament iħossuhom urtati jew imwerġa b'din il-frażi li użajt f'dina l-intervista li kelli l-bieraħ, lil dawk nitlobhom skuża u nitlobhom maħfra. Għaliex ġenwinament? Il għaliex meta teżamina l-affarijiet, l-intenzjoni kienet illi fid-diskors normali jiena kont qiegħed nuża vera metafora, figure of speech, illi mill-politiċi jintuża spiss da. Owen, Rozjan, tintuża spiss di? Jiena ma nafx, imma n-nies hemm barra kull meta segwina prattikament jibżgħu isemmuha il-kelma cancer il għaliex kulħadd jaf l-awġ u d-dispjaċir u s-sens ta' dwejja li ġib din il-marda fil-familji tagħna. Aħseb wara fġieħ kemm kemm itmur fuq it-television tkun esponent ewlieni, ex-Ministru tal-Edukazzjoni għal ġieħna x'differenza dej għand il-Ministru tal-Edukazzjoni u hemmhekk konna naraw ex-Ministru tal-Unjoni Ewropea dak ex-awdituru li juża il-kelma kanċer biex jiddeskrivi il-Partit Laburista. Partit li janajdu li huwa partit li qatt ma beża jiġġedded u din kienet parti mis-suċċess ukoll ta' dan il-partit u partit li għamel ħafna ġid. Kif tista' tqablu ma' kanċer meta l-Partit Laburista għamel tantu ġid sal-ġimgħa l-oħra 900 miljun li tqasmu pratikament lill-familji u lin-negozji tagħna. Jiena naħseb illi dak li għamel Luis Gallia hemmhekk huwa użu insensittiv għall-aħħar ta' diskors fuq partit politiku. Huwa seta' faċilment jgħid il-Partit Laburista għandu problema. Jew jien ma naqbilx mal-Partit Laburista għax hekk u hekk. U qal il-kelma użajt metafora. Bir-rispett kollu, metafora. Kif Gottfried Loniganado juża metafori? Metafori. Alla jbirek daw il-pijenza ru l-metafori. Ġifieri jekk irid juża l-metafori, jista' juża metafori fejn qed jgħid il-Partit Laburista jekk jemmenek sejjer lura, jista' juża dik il-metafora. Imma għandek għalfej tuża l-kanċer. Jiġifieri meta tgħid il-Partit Laburista
għandu kanċer, dak huwa diskors tajjeb. Kieku ngħidu jien, ġifri kieku jien se noqgħod attent bħalma toqgħod attent Rożjen u nipprova ma weġġa l-ħadd u sa fejna fien fi kliemi dejjem qatt attention ngħid. Kieku kelli nuża jien din il-kelma fuq il-Partit Nazzjonalista. Mamma mia, ħol xara ġib il-laburisti stess jgħidu żbaljajt. Ħana ġanejda di, ġifri kieku kelli nuża dak il-kliem nuża Lewis Gallia fil-konfront tal-PN li ma nagħmilha qatt. Sewa. Il-laburisti stess jgħidu li minn hemmhekk żbaljajt. Ekku. Għax dik hija s-serjetà. Ekku, mela, jiena fil-fatt li jgħidu li hemm aġġornament tas-somma li tela tal-36,000 palissa. Komplu ċemplu għax dak mhumiex biżejjed għandna ħafna iktar qed komplu sejrin. Sa nara l-ħadd li ġej waqt il-maratona ta' ġbir ta' fondi dak huma n-numri tat-telefon li għandkom iċċemplu qed tisimgħu qed taraw il-fatti bajnejkom għal-fatt li dawn il-flejjes il-Partit Laburista għandu bżonnhom bl-iskop li jkun jista' jaħdem aħjar fil-konfront tal-avversarju politiku tiegħu. Meta tisma' diskors bħal dan, jiġifieri daw m'għandhom ebda ħnina lejja lejk li tarani jew ta' kull min għandu fema Laburista. Lewis Gallia, għal darbohra fuq il-programm Real tal-bira fl-imkien ma' Brian Hansford jkompli ħaffer il-qabar tal-Partit Nazzjonalista. U tuża dik it-tip ta' metafora biex inti tenfasizza il-gravità ta' dak li jiena nara li hemm fil-Partit Laburista. Skontu. U jkompli jitkellem dwar il-metafora. Fl-intenzjonijiet tajba tiegħi kont qed nuża biss sempliċiment biex nenfasizza. Però jikberu jitgħallem mhux hekk, Dr. Gallia, il-vulnerabbli. U l-One News jaqbad din, jestrapola u jtija dik il-spin, dik it-tifsira, fl-opinjoni tiegħi l-inġurja ma għamiltix jien, għamilha l-istazzjon tal-Partit Laburista illi xi ħaġa illi tintuża fil-lingwaġġ u b'rispett kollu nerġa' ngħidlek, ma użajtix jien biss bħala politiku. Le, użajta jien, ux Dr. Deli, Dr. Gallia. Jien użajta u. Min qed jarak, uża, fil-konfront tiegħek, ux hekk. Kulħadd qala barra int. Ħelwin wistaw. Kumenti. Karl, ara jina nifhem li tal-Partit Nazzjonalista għandhom problema biex isibu persuni li jistgħu b'xi mod jirriformaw lill-Partit Nazzjonalista, ma jieħu paċenzja Lewis Gallia jagħmel pjaċir lilna imma wkoll il-Partit Nazzjonalista u jżomm il-bot mill-politika. Iżomm il-bot anka minn ruoli prominenti li żgur mhux forsi li l-pajjiż m'għandux bżonn dawn it-tip ta' nies. Dawn it-tip ta' nies illi jaħsbu li b'xi mod tista' tiġġustifika it-tixbija ta' partit politiku mal-kanċer. Għaddu tweġiba, ta' sekonda, ismaħħa. Meta ngħidha kollu, tikber u titgħallem ukoll. Mhux hekk. Faċli tajda, sewwet ngħid il-Ministru. Jiena naħseb illi Lewis Gallia ġenwinament ma rrealizzax illi il-livell ta' dak li jippretendu minna l-politiċi, in-nies minna ġifieri dak li jippretendu n-nies minna l-politiċi, kemm ilu l-Labour Party fil-gvern mar il-qudiem. U minn għalih li l-poplu għadu jkejjel fi żmien metu kien Ministru. Kemm ilu l-Labour Party fil-gvern, aħna tant għamilna riformi biex insaħħu l-standards fil-politika. Jgħidu xi jgħidu tal-Partit Nazzjonalista. Aħna għamilna riformi kbar ħafna. Illi llum għastaddilek mill-kurituri ta' moħħok. Il-tisma xi politiku jitkellem dan it-tip ta' lingwaġġ. U dina twassalna dak li qalet Rożjen, jiġifieri jekk il-Partit Nazzjonalista jixtieq jirriġenera u jiġġedded billi jinkariga nies tal-passat biex jitkellmu dwar il-futur, dik hija problema tal-Partit Nazzjonalista. Aħna immorru fejn immorru nsibu. Neċemplu telefon se tisma'hom Ministru. Ekku, nħeġġu nies iċemplu. Aħna mmorru fejn immorru nsibu talent żagħżugħ li tieħu gost jiena niltaqa' magħhom. Ngħid il-Marelli kemm huma bravi dawn iż-żgħażagħ li raring to go. Anka tarhom. Pereżempju, tara dak li għadhom kemm tkellmu, kollha żgħażagħ, żgħar minn daw kollha. Forsi Chris tampari, imma apparti Chris naħseb kollha żgħar. Crystal Birgu qed Crystal Birgu. Li nsellem l hawnhekk. Imma xi rrid ngħid, jiġifieri. Hemm da fejn wkoll żagħżugħ. Hemm ġenerazzjoni żagħżugħ u ta' stoffa. Jiġifieri qabel ftit, forsi met jismana bħalissa. Jara lil Lewis Gallia.
Illa, issa ġifieri jien mhux qed ngħid min għandu ċertu età m'għandux jikkontribwixxi da. Imma qablu aħsbu ftit. Araw lil Lewis Gallia, araw il daw iż-żgħar. Taraw x'inna. Araw il daw iż-żgħar hawnhekk. Però tara differenza. Però ħaġa, so nagħlaq biha issa biex immurru għal ftit ta' pariri kummerċjali mbagħad nagħmlu kollegamenti mal-distretti elettorali fejn qed jinġabru l-flejjes, illi din il-ġenerazzjoni hija r-rikkezza li għandu il-Partit Laburista. Fil-waqt li ħaddieħor l-avversarju politiku tal-Partit Laburista qed jiġġieled miegħu innifsu biex għall-inqas jipprova jsib traċċa, mhux persuna, traċċa ta' żożija fosthom. Għaliex anki maż-żgħażagħ nazzjonalisti hemm il-firdiet kbar, tantu hekk li għandhom żewġ ferat illum jiġġieldu kontinwament kontra xulxin. Però l-iktar ħaġa importanti illi fil-waqt li l-kelma ġlied sar sinonimu mal-Partit Nazzjonalista, il-bira fil-għaxija tkellem u intervjena waqt il-programm Realtà l-avukat John Bonello. Issa da bniedem illi kien xi darba segretarju internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista, abbanduna lill-Partit Laburista u Nazzjonalista u l-fema tiegħu hija ddikjarata. Kienet ddikjaraw waqt meeting pubbliku fl-imqabba qabel l-elezzjoni tal-2017. U ta' parir lil Lewis Gallia, propju rigward il-lingwaġġ li jintuża bejnietom u mal-pubbliku. Issa, fil-bidu tal-programm, Brian, inti għamilt referenza għal kommenti li għadda Lewis dwar il-Partit Laburista għandu kanser, eccetera. L-ewwel ħaġa, fil-fema tiegħi, jekk nista' nagħti parir lill-Partit Nazzjonalista naf li jien l-ar persuna li nista' nagħti parir, l-ewwel ħaġa li l-Partit Nazzjonalista għandu bżonn jagħmel hija li jbiddel id-dialettika kompletament. In-narrattiva tal-Partit Nazzjonalista, il-mod ta' kif jitkellem jeħtieġ li jbidlu qabel kull statuti, prescindi minn kull statuti, prescindi minn kwalunkwe deċiżjoni oħra li għandu bżonn jieħu. Ġifieri jien hekk ħanara pereżempju il-kumment ta' Lewis, skuża ruħu ma ġara xejn jeddim mal-oħrajn, il-ġimgħa li għaddiet rajna l-ħabib tagħna Ġisna Zoppardi itella kummenti jagħmel referenza għal ċertu membru parlamentari referih bħala inkapaċitat u naturalment għala kritika, eċċetera, u ma ġara xejn skuża ruħu jew ma skużi jew ma skużax ruħu tad mal-oħrajn li ħankellem għalija. Kien tliet snin ilu għamilt il-pożizzjoni tiegħi ċara dwar il-Partit Nazzjonalista. Ir-reazzjoni, ritratt tiegħi, pubblikat fuq Facebook, eċetera, #skip. Birris ħadd ma skuża ruħu sallu ma ġara xejn, naħfrilkom imma din id-dialettika tal-Partit Nazzjonalista Lewis m'intomx qabel ma tbidluha, in-nies ma tistax toħodkom. Tista' tagħmel diskussjonijiet, tista' tagħmel statuti, konsilli ġenerali, eċetera. Il-poplu l-ewwel ħaġa li jrid hija u serjetà sfortunatament meta tara dan it-tip ta' kliem tinduna illi m'hemmx. Tiftakru Lewis Gallia jgħidilna kemm sa nkomplu indaħħu n-nies bina u spiċċaw iddaħħaq pajjiż bih. Niltaqgħu naftit ieħor, sinjuri, dak in-numri importanti ċemplu. Tired of cleaning up? House cleaning, office cleaning, window washing, commercial cleaning, and much, much more. Bad Boy Cleaners. Sylvia Bazaar, mattresses and more. Merba l-ura din isegwu il-program speċjali ta' Pjazza l-edizzjoni għal-maratona ġbir ta' fondi għal-Partit Laburista. Sarina għat issa mal-lokalità ta'
ta' Bormla minn għaruf tiħor qed jgħiduli għax għadhom qed jinġabru n-nies fil-lokalità li jiġu li jaqgħu taħt it-tieni distret fejn hemmhekk qegħdin il-kumitati jinġabru hemmhekk u mbagħad wieħed jippreżentaw l-uffiċjali tal-Partit Laburista hemmhekk ġo Bormla. Ħa nisimgħu dawn il-pariri hemmhekk għandkom sa nisimgħu in-numri tat-telefon importanti li tużawhom dak in-numri. Sfortunatament fil-Partit Laburista partit politiku illi jippermetti l-affarijiet li għexna fl-aħħar snin u partit illi għandu kanser. Issa tista' ħafna treatment u tagħmel ħafna affarijiet imma marit, partit marit. U l-One News jaqbad din jestrapola u jtija dik il-spin, dik it-tifsira. Fl-opinjoni tiegħi l-inġurja ma għamiltix jien. Għamilha l-istazzjon tal-Partit Laburista. Maratona ġbir ta' fondi. Għal donazzjoni ta' 15 euro ċempel fuq 5170 2053. Għal donazzjoni ta' 25 euro ċempel fuq 5180 2036. Għal donazzjoni ta' 50 euro ċempel fuq 5190 2060. Jew SMS b'donazzjoni ta' 6 euro u 99 ċentesmu fuq 5061 8900. Tista' wkoll iċċempel fuq il-Pledge Line fuq 2124 2620. Fissem il-Partit Laburista ngħidulek grazzi. Mela, allura din isegwu l-programm speċjali, rajtu n-numri ta' telefon importanti għedin miktubin ukoll fuq l-screens ta'kom qed nisimgħu telefon siċemplu, mhumiex biżejjed għad baqalna ħafna x'immorru. Il-maratona tkompli sa narra ħadd li ġej, irid infakkarkom, narra ħadd li ġej meta l-maratona tixxandar ukoll mill-Ċentru Nazzjonali Laburista sa jkolli wkoll kummentarju politiku speċjali li se jittella propju minn hemmhekk matul il-ġurnata kollha u mbagħad matul din il-ġimgħa kollha wara dan il-programm li jispiċċa fis-7:15 għandna l-aħbarijiet u mbagħad inkomplu mit-8 u 5 nibqgħu sejrin sa kważi d-9 ta' filgħaxija u dan sa jkun kuljum sakemm niġbru is-somma tal-flus narra ħadd illi għadda, illi ġej, skużawni. Mela, ħankomplu minn fejn tlaqna ftit tal-ħin ilu tinsellem ukoll il-ċalittikka, nispera li qbad it-telefon u ċempiltu tajt id-donazzjoni mhux inbilli tibgħat il-messaġġi waqt il-programm. Luis Gallia għal darb'oħra waqt il-programm Realtà jitkellem fuq għax dan għamel ir-riformi. Tinsewx, għamel il-riforma. Għajħi, nofsom, ramewlu l-eżekutiv, imma għarax kien ħadem, għall-essej ta' idrindelija. Dana jiena kull ma għamilt kien illi kont facilitator, kont animatur. L-essej ta' idrindelija. U kien biċċar illi kien hemm bżonn li wieħed jiltaqa' mal-membri tal-partit, mat-tesserati tal-partit. Hija xi ħaġa illi dina kienet ser tolqot ħafna l-organizzazzjoni tal-partit, l-organizzazzjoni interna. Sewa? U l-ewwel ħaġa li għamilt kien li inżilt isfel jiena. Isfel fej, fil-kantin? All right. Fil-kafetterija niżel. Imma insomma, ara kif spiċċaw daw partiti li tista' tirridikolhom. Spiċċaw dak hekk saru. Wela jgħajruna bil-kanser. Luis Gallia tkellem ukoll rigward dan il-famuż diskussjoni li għamet fosthom ta' jiġifieri Religio et Patria. Religio et patria, reliġjon u nazzjon. Issa bil-rispett kollu. Aħna poplu Malti. Jiena kieku jiena poplu li qed ngħix l-Alġerija u l-Marokk u l-Libja u s-Sirja u f'daw il-postijiet, kieku jiena nkun privileġġjat u onorat li jiena nkun reliġjo ta' dik ir-reliġjon. Ma lix kien hemm diresistenza. Aħna insertajna f'dal pajjiż illi ma tistax. Toftmu mill-eruq tiegħu Kristjani, mill-eruq tiegħu tar-reliġjon. Rożan, naf li toqmos tisma' dawn l-affarijiet. Veru, Malta meqjusa bħala kattolika, imma hemm il-libertà ta' reliġjon. Ma tistax tajt kollox hekk, allura nagħmlu l-Kostituzzjoni ta' Malta il-Vanġelu. Li jinkwetani, Karl, u fil-verità għandu għalfejn jinkwetani, għandu jinkweta l-iktar il-Partitarji Nazzjonalista. Lil dan għasadu biss fehmu li l-problema tagħhom hija li ma jafux xi jħossu n-nies hemm barra. Jiġifieri granted, aħna għandna l-maġġoranza tan-nies huma kollha nsara,
imma m'għandu x'jaqsam assolutament xejn. Illa għaliex meta kellna suġġetti bħal huma d-divorzju, id-drittijiet ċivili, il-poplu wera li qed jinbidel, qed jiġġedded, qed jimmodernizza ruħu, il-poplu liħ l-Partit Nazzjonalista elezzjoni wara l-oħra li għall-politika tal-Partit Nazzjonalista iridukom tinbidlu u jibqa' jgħid li jrid iżomm l-slogan. L-introduzzjoni tal-drittijiet ċivili fixkel daqstant anki biex issajt il-fixklu u jridu jibqgħu adamanti ma' reliġjot patria, il-pajjiż għandu jimxi l-qudiem. Darba kien hemm il-professur Friġġieri, ġew Friġġieri. U kien tela fil-konferenza ġenerali tal-Partit nafx jgħidula, ġeneralment ma nafx jgħidula, ma fejn jiltaqgħu il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. U kien tela il-professur Friġġieri u qal isma' inti ma tistax tkun fil-karozza, tiftaħ it-tieqa u tilmenta għaliex jidħol il-frisk. U dak kien l-ikbar metafora li setajtihom għaliex ġew Friġġieri kien qed jgħid. Fil-mument li l-PN mexxa l-qudiem proċess li Malta tidħol fl-Ewropa, imbagħad tiġix tilmenta li għax tiftaħ it-tieqa jidħol il-frisk, jiġifieri. Tiġix tilmenta li l-aspirazzjoni ta' ħafna nies illi jkunu Ewropej anke fil-ħsieb tiġi f'pajjiżna. Issa din waslet biex il-Partit Nazzjonalista storikament qiegħed fi kriżi. Ġifieri illum il-Partit Nazzjonalista, what does it stand for? Għal xi qiegħed il-Partit Nazzjonalista. Li nista' ngħid għalfejn qiegħed hemm il-Partit Laburista biex jagħmel lil pajjiżna verament pajjiż Ewropew illi jemmen fuq dak il-valuri kruċjali. U għal-reliġjoni nħallu l-Knisja. Mhux hekk, aħna maħniex fil-politika, aħna naspiraw li nkunu f'pajjiż sekulari. Mhux li nibqgħu nitmexxew. Mela, qed jgħiduli li qed jaslulna l-filmati minn Bormla permezz tad-drone. Sewed ngħid direttur, kemm narawhom jekk jogħġbok? Naraw kollegament ma' Bormla hemmu, Bormla mill-ajru. U ovvjament Bormla riġenerata totalment. Selmu l-sindku temmek, l-Alison, Zarafa Civelli, illi ovvjament naħseb li jgħeda propju emmek mal-uffiċjali tal-Partit Laburista u kol pala l-ola kariga tal-kalita. Dik hija Bormla fejn il-baċir numru 1 riġenerat totalment u li kelmu emmek lil Renato Vella. Nsellimlek Renato, serata tajba. Nsellem li l-ekkall u nsellem l-telespettaturi kollha li bħalissa tiraw pjazza u anki l-mistidna tiegħek u bħalma tinti ninsabu fil-belt sabiħa ta' Bolmla fil-qalba tal-Kottonera hawnhekk sabiex nintaqgħu mal-Kumitat Distrettwali tat-tieni Distrett. Nilqa' miegħi lill-President il-Perit Daniel Mikallef li jinsab magħna wkoll għal dan l-ewwel kollegament li se jkollna llum ma' pjazza. Għandna l-Kap Eżekuttiv il-Sur George Azzopardi u anki l-segretarju organizzattiv William Lewis illi minn hawn ftit minuti se nkunu qed ninaqdu u nilqgħu id-donazzjonijiet tal-Kumitat il-Distrettwali li illum jinsabu magħna hawnhekk sabiex jippreżentaw id-donazzjonijiet tagħhom. Kif qed inti wkoll nilqgħu magħna anki lill-Sindku lil Alison Zarafa Civelli li iva nikkonfermalek li tinsab preżenti magħna hawnhekk illum. Karl, naħseb nistgħu nibdew ngħaddu sabiex nibdew nilqgħu id-donazzjonijiet tal-kumitati li għandna magħna hawnhekk fil-fatt għandna il-kumitati ta' Bolmla, għandna kumitati tal-Karkara, tax-Xajra, tal-Birgu u anki ta' Ħażabbar. U se nibda mal-ewwel billi ninqa' lill-Segretarja tal-Kumitat ta' Bolmla lis-Sinjura Sonja Abela sabiex flimkien mal-Kumitat kollu hawnhekk jagħmlu l-preżentazzjoni tad-donazzjoni tagħhom. Grazzi dejjem lil Bolmliżi. Insellimlek, fissem il-Komitat Laburista ta' Bormla, nixtieq nirringrazzja l-Bormliżi kollha li marna għandhom door to door u kollha laqgħuna. Alla volja mħabba l-COVID-19 ħafna qatawna qalbna. Għamilna kuraġġ l-anzjani tal-Komitat u kollha ħarġu jiġbru. Ħaġa oħra nixtieq ngħid hija grazzi Bormliżi u mill-qalb grazzi Robert Abela li qed jagħmlilna kuraġġ kbir u bil-ħela tiegħu qegħdin ngħixu aktar aħjar ġurnata wara l-oħra. Mela, mill-Kumitat Laburista ta' Bormla din is-sena ġbarna somma ta'
3,451.50. Proset tassew lilek u l-tim kollu tal-donazzjoni li se tippreżenta lill-Partit Laburista lill-President li jinsab magħna hawnhekk ukoll mill-Kumitat ta' Bolmla. Renato, tismani? Donazzjoni verament sabiħa grazzi lill-Bolmliżi kollha għal din il-maratona nkomplu inġeddu qed nisimgħek Karl. Mela, Renato, issa għadna kif rajna lil Sonja Bela li kienet tippreżenta somma ta' 3,000, grazzi ħafna l-residenti kollha tal-lokalità ta' Bormla. Però qabel ma tintroduċi il-rappreżentanti tal-kumitati li jmiss tal-lokalitajiet tal-tieni distret, tajb li tajdilna daqsxejn x'inhi l-atmosfera hemmhekk ġo Bormla, daka hemmhekk hemm il-qalb tħabbat mhux biss ta' dan il-programm iżda tal-Partit Laburista. Ejjew, sinjuri, għajdulna daqsxejn x'inhu jiġri hemmhekk. Palma ta' finti Karl il-posta wekwa mill-isbaħ ninsabu f'dan il-proġett mill-isbaħ li tant ħadem il-Gvern Laburista, il-Partit Laburista sabiex jirregalaw il-meravilja ta' dan il-post mhux biss lil Bormliżi imma lill-poplu kollu tal-Kottonera. Ħafna residenti illi jinsabu wkoll hawnhekk jippassiġġaw anki qegħdin magħna biex ikomplu jagħtu sostenn għal din il-maratona li l-Partit Laburista għaddej biha matul din il-ġimgħa sa nhar il-Ħadd li ġej. Mela, inkomplu naraw iktar persuni li għandhom il-donazzjoni tagħhom. Mela, se nkomplu Ekku fil-fatt se nilqgħu il-Kumitat tal-Karkara għandna l-Sinjura Doris Cohen, il-President tal-Kumitat tal-Karkara li wkoll ġiet hawnhekk sabiex toffri u tagħti il-donazzjonijiet li nġabru mingħand ir-residenti tal-Karkara. Fissem il-Kumitat tal-Kalkara nixtieq nirringrazzja l-Kalkariżi kollha li meta ħabbatnilhom il-bib sibnihom u nixtieq nappella lil dawk li ma lħaqniex jiġu u jkomplu jew jisibu lilna jew jagħtu donazzjoni permezz tat-telefon. Nirringrazzja l-Kumitat li ħareġ jiġbor speċjalment il-Chris u l-Speranza u nirringrazzjakom ukoll. Donazzjoni sabiħa ta' 1231. Proset tassew lill-Kumitat tal-Karkara illi jinsabu hawnhekk sabiex ukoll jagħtu joffru u jagħtu donazzjoni tagħhom li inġabret mingħand ir-residenti tal-Karkara. Inselli għal Karkariżi kollha u nirringrazzjawkom ta' din id-donazzjoni sabiħa illi għaddejtunna. Aktar tard se nkunu wkoll qed nisimgħu il-messaġġ tal-President kif ukoll il-Kap Eżekuttiv li bekk inkomplu nħeġġu l daw kollha telespettaturi li qegħdin jisimgħuna u jsegwuna fuq One TV komplu jagħtu ukoll id-donazzjoni tagħhom permezz ta' linji telefoniċi jew inkella permezz ta' SMS. Però se nkompli laqgħa kalma aktar kumitati lokali u fil-fatt issa se nilqgħu il-Kumitat tal-Xajra ta' Ħażabbar Marija Stella Valvo li hija l-kaxxiera tal-Kumitat u xekk. Iva, jien il-kaxxiera tax-Xajra. Messaġġ lil daw kollha li qed isegwuna bħalissa telespettaturi tawan mod speċjali l-poplu kollu tax-Xajra. Nixtieq nirringrazzja lill-poplu kollu tax-Xajra li laqana fid-djar tagħhom u tawna donazzjoni. Kien hemm xi ftit li ma stajniex morru għandhom, però nħeġġuhom biex jagħmlu l-kontribuzzjoni tagħhom jew bit-telefon jew kellha forsi jsibuna wkoll lilna. Id-donazzjoni? 1277. 1277 proset tassew lill-Kumitat tal-Xajra li ġi ukoll li preżenta donazzjoni tiegħu tal-minant il-poplu kollu tax-Xajra li nsellmilhom minn hawnhekk u nirringrazzjawhom mill-qalb. Se ngħaddu għal lokalità oħra din id-darba il-ġirien ta' dan il-post meravigliuż li nsabu fih, post ieħor sabiħ, qed nirreferi għal Birgu fil-fatt se nilqgħu magħna lill-Segretarju tal-Kumitat Lorenz Attar flimkien mal-Kumitat. U Lorenz, insellmulek. Insellmilkom. L-ewwel waħda xtaqt nirringrazzja qalbi lil-nies tal-Birgu li għalkemm għandna popolazzjoni ftit u xejn anzjana, però dejjem taw milli setaw. U dak il-motto tagħna, il-ftit mingħand il-ħafna. Xtaqt nagħmel ringrazzjament speċjali lill-Sinjura Joyce Kassar u min kien magħha fil-Kumitat għaliex kienet strumentali. Xtaqt nirringrazzja n-nies kollha tal-Birgu mingħajr distinzjoni anke jekk ma tawx. Darb'oħra jkun il-maqt li jkunu jistgħu jagħtu wkoll.
U hemm min se jċempel ukoll. Ringrazzjament speċjali wkoll li mura l-Mrs. Charlotte Portelli, sinjura ir-raġel tagħha huwa kunsillier Jason, li fuq inizjattiva tagħha stessa ġabret is-somma sabiħa ta' 665 lira euros u Joyce ġabret is-somma ta' 1080. Proset. Il-total huwa ta' 1745 euro. Proset, donazzjoni. Nirringrazzjaw. Lilkom u l-kulħadd. Donazzjoni verament sabiħa. Proset lilek Lorenz u l-tim kollu tal-Kumitat tal-Birgu. Donazzjoni oħra ġejja mill-ġirbin, tislija l-poplu kollu tal-Birgu ngħidulkom grazzi lilkom ukoll u nirringrazzjawkom tal-li se tċemplu u tkomplu tagħtu donazzjonijiet tagħkom permezz tal-linji telefoniċi li Karl se jkun qiegħed iħabbar minn ħin ieħor u intom ukoll it-telespettaturi tagħna tkunu tistgħu taraw anki fuq l-screens tagħkom. Il-donazzjoni huma miftuħin, se jibqgħu miftuħin sa nhar il-ħadd li ġej għalhekk tistgħu tibatu anki issa u jekk forsi ma tistgħux tużaw il-linja telefonika bħalissa tistgħu tibatu SMS fuq in-numri li għandkom fuq l-screens tat-televiżjoni tagħkom. Se morru għal l-aħħar distret, l-aħħar post Monika Barbara minn Ħażabbar, fil-fatt il-Kumitat ta' Ħażabbar li jinsab magħna hawnhekk sabiex min-naħa tiegħu jgħaddi donazzjoni li nġabret mingħand il-żabbarin kollha fil-jiem illi għaddew. Monika, insellimlek. Inselmilkom, aħna l-Kumitat ta' Ħażabbar, flimkien miegħi Ġizlejn, Bongajla, Stwani Fajilla, Marija Gat u l-helpers tagħna Carmen Buġeja u Rene, ġbarna s-somma ta' 3088. Proset, donazzjoni sabiħa ħafna, grazzi lilek Monika, grazzi lill-Kumitat kollu u appell liż-żabbarin kollha sabiex ikomplu jagħtu l-appoġġ tagħhom lill-Partit Laburista. Min jixtieq jagħti nhar il-ġimgħa nkunu l-każin nerġgħu mis-6 sas-7:30 ta' flaxija. Grazzi Monika, grazzi lill-Kumitat illi jinsab magħna hawnhekk u se jippreżenta il-donazzjoni lill-President kif ukoll il-Kap Eżekuttiv u anki lill-Perit William Lewis li huwa segretarju organizzattiv tal-Partit Laburista. 100 sena Partit Laburista hija ħolma illi kienet bdiet 100 sena ilu minn 4 persuni u llum il-ġurnata ninsabu għaw kemm hija importanti il-ġbir ta' fondi għal Partit Laburista din is-sena. President. Propju għamilt referenza għal 100 sena u minn fejn beda l-Partit Laburista ftit il-bot minn hawnhekk fil-fatt. Jiena meta nħares li nara responsabilta kbira li għandna fuqna aħna li qegħdin hawnhekk illum. ċirkostanzi jinbidlu, l-kuntest jinbidel, il-pajjiż inbidel u propju il-ġilidiet li l-Partit Laburista twaqqaf għalihom inelbu ħafna minnhom, iżda fadlinna ħafna x'namlu f'dal kuntest illum li qed ngħixu fih fl-2020. Ma jekk wieħed iħares lejn dawn il-100 sena, il-kullana ta' kisbiet li l-Partit Laburista għamel għal poplu Malti anke fi snin reċenti itina l-kuraġġ u għandu jabbina b'responsabilità sabiex inkomplu naħdmu għal aktar kisbiet għal poplu Malti u għawċi kollu. L-appell tiegħi jmur dawk li qed iseguna sabiex ikomplu jgħinu l-Partit Laburista mill-ftit li jistgħu. Nirringrazzja dejjem minn sħabi l-attivisti li rajna hawnhekk, intom rajtu li qed isseguna mid-dar rajtu ftit li ġew jippreżentaw id-donazzjonijiet, hawn ħafna minn sħabhom li ma telgħux jippreżentaw ma kienu parti wkoll minn dal-eżerċizzju uħud li ma ġewx hawnhekk. Hemm ħafna li qegħdin iduru madwar il-pajjiż minn hawn insellmilhom dawn xemxu xita l-attivisti tal-partit dejjem ikunu hemmhekk għall-ħidma tal-partit u nirringrazzjahom minn qiegħ qalbi u nappellalkom sabiex tgħinu l-Partit Laburista sabiex flimkien inkunu nistgħu nkomplu niġġeddu. Grazzi lill-President Perit Daniel Mejkallev li kien magħna wkoll anki il-bieraħ fil-kollegamenti li kellna minn diversi postijiet oħra u issa appell min-naħa tal-Kap Eżekuttiv George Azzopardi li wkoll kien magħna l-bieraħ però se nħalli l-mikrofonu fidejk sabiex tgħaddi l-appell tiegħek illum mill-lokalità ta' Bolmla. Grazzi. Bdejna l-bieraħ morna l-kapitali u morna lokalità oħra fis-Sid Distret, illum qegħdin fil-Kottonera, ovvjament huwa post tal-qalb ħafna l-partit bħalma huma l-lokalitajiet kollha. Nixtieq ringrazzja lil kull lokalità li llum kienet hawnhekk magħna u tagħti l-lotja tagħha. Huwa importanti li l-partit jirċievi dawn l-lotjiet għaliex minn hawn l-lotjiet finalment il-ħidma tal-partit kompli. Hija sena interessanti kif diġà semma anke l-President qabli, hija sena
2020 hija sena differenti minn kull snin oħra, però aktar minn kollox hija s-sena tal-mit-sena tal-partit. Qed preparaw ħafna attivitajiet li jalla jkollna wkoll iċ-ċans li noħorġuhom u fihom ħankunu qegħdin naraw il-partit x'kullana ta' suċċessi kellna u bekk aħna kburin bil-ġrajja tal-partit b'daw il-mit-sena. Għalhekk nirringrazzjakom tal-lotjiet tagħkom li ovvjament jagħmlulna kuraġġ biex inkomplu l-ħidma tagħna. Grazzi ħafna, nieħu l-aħħar kumment mill-segretarju organizzattiv Perit William Lewis. Se ngħaddi minn qudiemkom, skużawni. William, inizjattiva f'differenza din is-sena u inti ovvjament involut fl-organizzazzjoni kollha li kunet jorganizza il-partit. Is-sem tiegħek, il-kuntatt tiegħek dirett ma' diversi volontira illi jkunu f'dawn l-aħħar żmien, rajna li ma tantx kien żmien faċli, però baqgħu għaddejjin bil-ħidma tagħhom u rajna ir-riżultat tagħhom permezz ta' diversi donazzjonijiet illi ġew jippreżentaw hawnhekk. L-appell tiegħek u ringrazzjamenti tiegħek nimmaġina mhux vera lil dawn il-volontira kollha illi minn sena l-oħra jibqgħu hemm jgħinu jagħtu s-sapport tagħhom, l-appoġġ tagħhom lill-Partit Laburista. Ekku, infatti da 3 xhur ma kienux faċli għal-partit biex ikompli organizza l-attivitajiet, imma provajna nżommu kemm jista' jkun viċin il-poplu billi organizzajna attivitajiet differenza. Ġifieri kellna pereżempju fl-ewwel ta' Mejju ħajjejna programm televiżiv televiżjoni fejn hemmhekk rajna l-istorja tal-partit u għadniha maċ-ċelebrazzjonijiet tal-ewwel ta' Mejju, illi żgur kien programm li kien segwit ferm u ħabna ħafna kummenti pożittivi. Kellna wkoll l-attivitajiet ta' 28 ta' April u bqajna għaddejjin biex wasalna l-ġurnata tal-lum. Jiġifieri għalkemm għamilniha b'differenza biskop minħabba li ma stajniex nilqgħu n-nies il-kwartieri, ħassejna illi għandna niġu għand in-nies. Aħna n-nies dejjem intuhom importanza, il-Prim Ministru Robert Abela telab dik lajta ta' viċin in-nies u qed inkomplu insarfuha hawnhekk ukoll. Daw l-attivitajiet għandek bżonn numru ta' volontiera li jgħinuk u infatti naħseb George nhar il-ħadd ħajkun qed iħabbar kif ħankomplu niġġieldu, ġifieri ħanħabbru inizjattiva ġdida illi ħankomplu ma' di, ġifieri sal-lum kont qed naraw inkomplu niġġieldu billi tgħinuna bil-finanzi. Kunu qed inħabbru inizjattiva oħra biex naraw kif nistgħu nkomplu niġġieldu għażminijiet li ġejjin li jwasluna anke għal impenji elettorali oħra li ovvjament ikun hemm bżonn ta' ħafna għajnuna lill-partit. Imma sa dan it-tant nirringrazzja lil daw il-volontiera li tgħinuna li jħabtu bibbieb, jiġifieri inna mis-17 ta' Mejju li tlaqna b'din il-kampanja, morna f'kull lokalità, il-partit kien preżenti f'kull lokalità anke bir-restrizzjonijiet li kellna, imma llum qed naraw ir-riżultat ta' dan kollu. Għaldaqstant dan jimlina b'kuraġġ biex inkomplu naħdmu u nkomplu insaħħu l-partit. Għaldaqstant inħeġġeġ il daw kollha li għadhom ma tawx id-donazzjoni tagħhom biex ikomplu jċemplu, ħalli flimkien inkomplu niġġieldu. Grazzi Perit, grazzi lilkom li kontu magħna, grazzi wkoll it-telespettaturi. Infakrukom li aktar tard aħna se nkunu fil-lokalità ta' Ħażebbuġ fejn hemmhekk se nkomplu nilqgħu aktar kumitati lokali illi se jiġu jippreżentaw id-donazzjoni tagħhom. Komplu ċemplu, komplu għatu il-donazzjoni lill-Partit Laburista matul din il-kampanja inkomplu inġeddu. Għajdli Karl. Mela, Renato, ninsabu propju palissa naraw l-inkwadratura tal-monument dedikat l-ex Prim Ministru, ex mexxej Laburista Domintov. Mek huwa ovvjament il-qalba tal-Partit Laburista. Tkellimtu intom rigward il-100 sena anniversarju mit-twaqif tal-Partit Laburista u xtaqt li forsi tħeġġeġ iktar inti minn dawk li għandek madwarkom mek jiet jagħtu il-donazzjonijiet. Naf li jiet imorru wkoll nies iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista biex jagħtu d-donazzjonijiet tagħhom. U fl-istess ħin, ovvjament, ma' Renato se nerġa' ninaqdu iktar quddiem wara l-aħbarijiet meta nikkollegaw mbagħad ma' lokalitajiet oħrajn fejn se naraw id-donazzjonijiet li ġejjin mid-distretti elettorali fejn hemmhekk hemm għandna il-kumitati distrettwali tagħna madwar il-pajjiż. Mela, jekk jogħġbok għax hawnhekk għandi xi ħaġa biex nurikom, hawnhekk għandi bil-korteżija tal-assistenta tad-direttur, forsi tistgħu naraw aħjarek, Kevin tajjeb aħjar għalek l-inkwadratura, hawnhekk għandi inkwatru
li juri l-Prim Ministru, l-Deputat Prim Ministru, l-Ministru għal-Finanzi, l-Ministru għal-Familja Solidarità Soċjali, għandek karikatura, insomma, l-Ministru Silvio Xkembri, ukoll il-Byron Camilleri, kif ukoll il-Professur Charmaine Gauci. Dawn huma l-protagonisti kollha tal-ġlieda ta' pajjiżna kontra il-mxija tal-COVID-19 u għandna l-bandira ta' Malta li tikkaratterizza lil kulħadd. Issa, kull karattru li għaw, kull personalità u hekk hija għandha il-firma oriġinali tagħha. Fin-naħa t'isfel, jekk tistgħu taraw, il-firma edha hawnhekk. Din edha tkun tiġi irkantata sa nhar il-ħadd illi ġej u il-prezz biex nibdew biex nbijawha bris il-Partit Laburista sa jibda minn €200. Din hija karikatura oriġinali iffirmata mill-protagonisti kollha fil-ġlieda kontra l-imxija tal-Covid f'pajjiżna u dik għajwek il-Partit Laburista qed jagħmilha għall-irkant għal min joffri l-aħjar prezz għaliha. Ħanibdew bil-prezz ta' €200. Naġġornawkom imbagħad tul il-programmi tagħna. Mela, qabel ma nagħmel pawża ta' ftit minuti u nerġa' nkomplu nitkellmu ma' Owen Bonici kif ukoll ma' Rosjan Kutajjar, xtaqt illi nirreferikom lura għal dan il-famuż programm Realtà fejn star literalment għal darb'oħra. Ejtindelija kien imdorri jagħmelhom l-istraġi politiċi, ilma Luis Gallia għamel straġi politiku għal rasu il-bieraħ fuq Realtà. Ħaġa li ma tastinniex minn veteran fil-politika, iżda tkellem kif urejna qabel l-ex segretarju internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista John Bonello. Fejn tkellem rigward l-isfidi li għandu qudiemu il-Partit Nazzjonalista. Ħanisimgħu. Il-verità tal-partit hija li mhux biss mill-2013 sal-lum ma rnexxilux jaġġorna ruħu, talli mill-2013 sal-lum għadu ma femx li qiegħed fl-oppożizzjoni. Il-verità tal-Partit Nazzjonalista llum hija li għadu ma femx li l-poplu talbu sabiex ikun fl-oppożizzjoni. M'hemm xejn ħażin li partit politiku jkun fl-oppożizzjoni. L-unika ħaġa hija li meta tkun fl-oppożizzjoni trid tifhem u tixpruna lilek innifsek biex tara kif ser taġġorna lilek innifsek. Mela, dak il-diskors min-naħa ta' John Bonello ħaniftu pawza ta' ftit minuti. Parir kummerċjali niġu lura nitkellmu ma' Owen Bonici u Rosjan Kutajjar. Tiptoes u L1 Shoes fetħu Mega Store fi triq Serpol Boffa Raħal ġdid. Miftuħin mit-2 sas-Sibt, il-ġurnata kollha. Tista' ssimna fuq Facebook u l-parking mhux problema. F'dawn l-aħħar ġimgħat, anke aħna konna qegħdin naħdmu mid-dar, nirrispondu t-telefonati tagħkom u nagħtu informazzjoni fuq il-prodotti tagħna. Issa rġajna ftaħna u qed nistennewkom bis-sigurtà kollha meħtieġa fix-showroom tagħna. Ejjew żuruna jew ċempel issa fuq 21347 jew 3 għal Malta, 21561 għal Għawdex. See you at OSS. Bye. Are you sleepy? Need a bed? Perfect comfort straight ahead. Save big this summer. Power your home with Bayada New Energy. High-performance solar panels from only €975. Government grant now open. Mela, irrid nisma' it-telefons iċemplu. Naf li tiċemplu, ma mhux biżejjed, irrid nisma'hom iċemplu. Hemm in-numri tat-telefon miktubin hemmhekk, hemm is-sindki, il-viċi sindki u kunsilliera tal-Partit Laburista qegħdin fi studio numru 3, insellmulhom ħanarawhom ftit direttori jekk jogħġbok. Qabel ma nkellmu lil Nolan, hemmhekk hemm marhom. Ejja, ċemplu, ħanarawhom jirrispondu dak it-telefons. Hemm dawk in-numri hemmhekk, ejja, ħanarawhom. Ejja. Naqbel mija Karl, eżattament, għawek kompla jimbidel ukoll il-panel tagħna, nixtieq nieħu il-kumment u l-appell li għandu xitina s-sindku tal-lokalità tal-Ħamrun is-sur Christian Samut. Fidejk. Nixtieq nibda billi ningrazzja Karl tal-programm sabiħ li għamel xi ħaġa li naf kemm ikun qed tiġi msegwit madwar Malta kollha. Jiena n-nies li ngħidulhom
Inħeġġiġhom sabiex jagħtu donazzjoni tagħhom, donazzjoni li dawk li taw fil-passat jafu kemm din issajfet f'waħda ta' ġid. Għalhekk inħeġġeġ ħalli llum jagħtu donazzjoni ħalli tkun ta' ġid għażminijiet li ġej ħalli nkomplu niġġeddu u nkomplu nibnu pajjiż sabiħ u tajjeb. Maħna Karl, għanna u koll l-isar sintku f'Malta, is-sur Terence Aġus, is-sintku ta' Kirkop. L-istess zazuħ bħali għal-kamna ekbar minni, imma inti sintku koll u attivist kbir fil-Partit Laburista. L-appell tijak minnaħat tijak kummenti reazzjonijiet anka minn Kirkop. Mela l-ewwel net nixtieq insellem lit-telespettaturi li qed isegwuna f'din ix-xandira diretta. L-ewwel net żgur li tintaqa' ma' min tintaqa' tasal b'messaġġ lil partit fil-tmexxija ta' dan il-pajjiż bil-mexxej tagħna Robert Abela, aħna nistgħu nkomplu mmexxu u aħna l-uniku għażla u soluzzjoni sabiex verament dal-pajjiż ikompli jimxi l-qoddim. Tantu hekk li l-ewwel ħaġa il-budget li ħabbar dan iż-żmien kompla ikabbar il-fiduċja li n-nies kellhom f'dan il-partit, ovvjament f'partit fit-tmexxija, u għalhekk il-logo inkomplu niġġeddu għaliex dan il-partit ma jistaġnax kif ġralu partiti opposti, anzi aħna nkomplu niġġeddu sabiex verament dan il-partit ikun il-partit tal-maġġoranza u l-partit li jmexxi fil-gvern. Nagħlaq biex l-ewwel ħaġa nixtieq nirringrazzja lill-Kumitat Lokali ta' Kirkop illi din is-sena ħabba l-pandemija kellna nadottaw ċertu sistema differenti minn dik ta' solti ta' tħabbit tal-bib, iżda morna sistema aktar elettronika u aktar digitali, fejn minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja lil Isabella Aquilina li daret kważi kull dar bit-telefon sabiex tistaqsi jekk humiex lest li jagħtu donazzjoni u dan ir-riżulta għax in-nies taw iktar kontribut u kważi għandna somma rekord f'Kirkop ukoll. U din tkompli turi li Kirkop qed juri din it-turija ta' fiduċja f'dan il-partit fit-tmexxija sabiex verament inkomplu niġġeddu u nkomplu mmexxu. Proset Terence, ekku, aħna il-Partit Laburista inkomplu niġġeddu sa dan it-tant komplu ċemplu u għejnu l-Partit Laburista. Grazzi ħafna lil Nolan Camilleri, xtaqt li nfakkar li telespettaturi hemmhekk għandkom il-numri tat-telefon, però hemm ukoll l-aġġornament taċ-ċifra tas-somma li qiegħda titla' bil-mod il-motu l-biżna diġà il-55,000 euro li hija somma tajba, konsiderevoli, però mhux biżżejjed għad baqalna sa nara ħadd li ġej. Għandna bżonn niġbru kemm jista' jkun fondi bl-iskop li l-Partit Laburista ikun armat biżżejjed biex ikun jista' ikollu l-argumenti politiċi msaħħa u biex iwassal il-messaġġ tiegħu lejn il-poplu Malti u għawċi sintendi fil-isfond ta' avversarju politiku illi jidher li ma jridx jaqta' qalbu illi jew jaqta' il-diskors żejjed l-attakki kontinwi u anki l-intoppi u l-bsatin fil-roti rrit jagħmel l-gvern immexxi minn Robert Abela. Għandna l-esperjenza diġà għaliex diġà rajna matul is-sena li għaddiet x'kienu kapaċi jagħmlu u ma jaqtax qalbhom, irridu jagħmlu iktar sara. Ta' tal-jom investi fil-Partit Laburista. Mela, staqtilk li tikkommentaw li intom tirrappreżentaw kostituenzi. Issa l-kostituenti tagħkom għandhom joħorġu jagħtu donazzjonijiet ta' inti ħal-qormi, pereżempju. Jiena ħanagħmel wiċċi, kull min jafni jaf li ma tantx nisti. Allura ħanagħmel appell l-ewwel nett il-qrima minn hawn insellem anke lil Ġorġjani li għandna l-festa anke nhar il-ħadd. Mhux li ġejta wara. Imma wkoll l-Oqin u s-Siġġiwin għandhom ukoll il-festa ta' San Nikola. L-appell tiegħi huwa wieħed għatu d-donazzjoni tagħkom hemmhekk konna qegħdin naraw penil ta' ħafna żgħażagħ anke l-Ministru tagħdu żagħżugħ. Jekk xejn id-donazzjoni huma investiment f'ħafna talent żagħżugħ. Insemmi pereżempju Karl il-programm Lead li qed jagħti l-opportunità l ħafna tfajliet jersqu l-qudiem fid-dinja politika. Mhija xi ħaġa sabiħa li bid-donazzjoni tagħkom tafu fiċ-ċert li qegħdin ninvestuha b'mod għaqli. Il-gvern ħajkun qed jibgħat ukoll Karl issa bħalma nafu dawn iċ-ċekkijiet, dawn il-vouchers ta' 100 euro. Jekk imqal minn dik il-100 euro inroddu xi ħaġa żgħira lura lill-partit, inkunu qegħdin nuru ir-ringrazzjament tagħna wkoll lejn il-Prim-Ministru Robert Abela illi ħajkun qed iqassam dawn il-vouchers ta' 100 euro l-valur tagħhom lil kull persuna li għandha 16-il sena il fuq. Rosen marret lejn ħal-qormi u distret tagħha. Distret tiegħek.
Jena noħroġ fuq it-tielet u l-ħames distret. Tnej, allura tkellem iktar bil-plural. Mux fil-plural, nipretendi li għadu. Wessali. Mux ħajrbħulna l-qriba, fil-donazzjoni. Għandhom reputazzjoni tajba. U fil-żewġ. Però, skużani ftit, in-naħat tiegħu għandhom l-akbar depositi fil-banek. Anka taħal ormi, ġifiri, għaddilta bil-kirkara. Nis bizlin ħafna bħal Fit-tielet u l-ħames distretti hemm żewġ festa il-ħadd. Festa żejtun Santa Katarina, Selmulhom Iswieten. U hemm l-imqabba l-festa l-Ġilju. Selmulhom ukoll. Dawn iż-żewġ festi se jsiru differenti din is-sena, però naħseb tkun ħaġa sabiħa kieku l-partitari li jinġabru jaħsbu wkoll fil-Partit Laburista dawn il-membri fosthom li jixtiequ jagħtu donazzjoni biex jagħtu donazzjoni wkoll lill-Partit Laburista. Il-Partit Laburista qiegħed hemm biex jaħseb għal kulħadd. Illum jekk nista' nagħmel referenza Karl li permettili, illum kien hemm storja ħelwa. Marcus Rashford huwa plejer tal-futbol, kulħadd jaf minnu, jilgħab mal-Manchester United. U dana għamel kampanja biex jagħti l-ikel lil-tfal li jmorru l-iskola li huma vulnerabbli biex jingħataw l-ikel id-dar. Il-gvern tal-Ingilterra l-ewwel qal li mhux sejtihom. Meta mbagħad Marcus Rashford għamel dil-kampanja, dawar ir-rotta u llum ħabbar li ħajati l-ikel b'xejn lit-tfal vulnerabbli li jmorru l-iskola. Issa aħna din taf kemm nagħmlu aħna Karl. Aħna għamilniha. Mill-ewwel hekk kif faqqat il-COVID, aħna qassamna l-ikel lit-tfal vulnerabbli bib matul il-COVID-19 kollu kemm hu. Għaliex qed insemmi hekk? Għaliex dak illi ħadd ieħor barra minn Malta se tinsemmi l-Ingilterra. Mhux qed insemmi xi pajjiż li qed jiżviluppa, dak li ħadd ieħor għamel ħafna warajna, aħna għamilnih qablu. Għax għandna partit fil-gvern illi jaf x'inhu jagħmel. U jekk inti n-nies li jarawna jagħtu dik xi ħaġa żgħira jkunu qed jgħinu lill-Partit Laburista illi jkompli jmexxi qudiem dal-pajjiż. Narġa' ngħid kif qed fil-bidu. Jiena Rożjen u d-deputati kollha mill-Prim Ministru b'kollox. Aħna maħna xejn mingħajr il-Partit Laburista. Ma hekk tridu li nkomplu nibqgħu għaddejjin b'dawn ir-riformi, b'dawn l-inizjattivi dan il-ġid, għejnu l-Partit Laburista. Nittama li tidu gost segu dan il-programm, ovvjament, mimli tarif, mimli informazzjoni importanti, mux biss dwar il-ħidma tal-gvern, kol dwar il-Partit Laburista, però ħanaħodkom vjaġġi issa għal-tielet u l-aħħar parti għal-issa fuq dak li sar il-bira waqt il-programm Realtà. Għaliex tkellem kif edna l-ex-segretarju internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista John Bonello fejn tkellem rigward id-dejn li għandu l-Partit Nazzjonalista. Lil-Lewis Gallia tgħidha. Sara Wiċċu. Lewis Gallia, meta kien segretarju ġenerali, jiftakar meta sar, għax issa kan qogħdu nsemmu reliġjot patrija u ħafna affarijiet tal-modi naħseb għandna billi nagħmlu aneddotu żgħir ta' ma nkunx qiegħed immur out of point għax issa ħlief antikalja ma smajniex. Jiftakar il-Colin li kien għamel il-bank fuq il-partit meta kien segretarju ġenerali. Kif kien irreaġixxa Lewis Gallia ta' raġel għaqli segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista? Kif mar il-Marixxall tal-Qorti biex eżegwixxi sekwestru, Lewis Gallia ħallas id-dejn li l-partit kellu mal-bank. Kemm kien id-dejn li l-partit kellu mal-bank? 4,500 lira jista' jkorreġini hu dak iż-żmien kont għad nitfal jekk kont wilit u prattikament f'kemm inna ngħidu il-problema solvi. Tinterrompi. Ma ġara xejn għax tinkwita. Il-verità, illum il-Partit Nazzjonalista minn dak li nisimgħu fil-medja għandu mal-25 miljun euro ta' dejn, sekk m'għandux 25 miljun għandu 17 miljun, għandu dejn miljonarju. Dak id-dejn f'ġurisdizzjoni oħra fejn hemm ir-rule of law, partit li għandu dak it-tip ta' dejn niddubita jitħallix jikkontesta l-elezzjoni. Dawn huma r-realtajiet. Agost ħafna Lewis Gallia. Issa, John Bonello jitkellem dwar x'interessa lin-nies fil-verità għal-Partit Nazzjonalista. X'interessom? Nis interessom. Millum u minn għada u minn pitada. Dak li interessom n-nis. Meta ħna naraw il-partit kif ġapruħu fl-aħħar ġimgħat fil-kontest tal-coronavirus, fil-kontest per eżempju tal-implementazzjoni da part tal-gvern ta' suġġerimenti li saru mill-Kummissjoni ta' Venezia, tinduna il-Partit Nazzjonalista mill-lat politiku qed jitlef il-kont kontinwament. Jiġifieri jiena xi ħaġa li lili tweġġani mhux bħala Malti, bħala nazzjonalisti u bħala laburisti u bħala ma nafx bħala ċittadin. Hija
li l-oppożizzjoni tinsisti li ma tipparteċipax fil-proċess ta' għażla tista' taqbel miegħu ma taqbilx miegħu, eċetera, ta' kummissarju tal-Pulizija li qed jiġi implementat in line ma' dak li qed tissuġġerixxi l-Kummissjoni Venezia. Ġifier meta jien nibda nara dawn l-affarijiet, x'iswa illi l-Partit Nazzjonalista llum jipprova jaġġorna xi forma jew b'xi mod l-istrutturi tiegħu. Dak li għandu jagħmel il-Partit illum, jekk nista' nerġa' ntenni, jekk nista' nagħti paririna, huwa li jifhem l-aspettattivi tan-nies x'inhuma, jifhem id-dmir tiegħu fl-oppożizzjoni x'inhu, jagħmel mezz li jkun oppożizzjoni vijabbli, u mbagħad minn hemmhekk forsi n-nies tagħtih kredibilità. Forsi n-nies xi darba tagħti kredibilità lill-Partit Nazzjonalista. Issa, imħatra li diġà tafu x'kienet sa tkun ir-reazzjoni ta' Lewis Gallia, rajtu għajnejh iberqu, rajtuh jinġibed lura, isimgħu kif wieġeb lil John Bonello Lewis Gallia. Min attivist tal-Partit Laburista kif innu John Bonello illum ma nistennix aħjar minn daw it-tip ta' kummenti li huma mhumiex fatwali, huma preġudikati, mhumiex mibnijin fuq is-sewwa u fuq il-verità. Rajna. Issa, Lewis Gallia ikompli jitfa' l-istallet għal fatt li John Bonello tkellemu. Ir-risposta lilu trid tkun li jfittex sew il-verità ta' x'qed jiġri biex jifhem li fil-fatt l-oppożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista hija oppożizzjoni serja, hija oppożizzjoni kostruttiva, qed iġġib ruħha fil-Parlament billi tiddibatti, tiddiskuti, tagħmel il-kritika tagħha. Bis-serjetà. Da bis-serjetà titkellem. Tiddibatti b'mod kostruttiv, tipproponi affarijiet ħallina. Nittgħu minn ftit ieħor ejja, bqgħu magħna. Paulson ta' Zejtun għandhom offerti kbar matul ix-xahar ta' Ġunju kollu fuq air conditioners u appliances tad-dar kollha. Mela qaslu wasla għand Paulson Zejtun miftuħin il-ġurnata kollha. Sufanijiet tal-aqwa kwalità, stili u isin varjati li jinħadmu f'materjal differenti bħal ġilda, microfiber u f'kuluri varjati. Ħafna mis-sufani huma attrezzati brickliner manwali jew inkella electrical kumdita tagħkom. Għażla kbira ta' sofa beds heavy duty ta' kull għamla u materjal. Pultruni motorizzati b'żewġ muturi bil-power lift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Ejja għand Fair Deal Furniture għal delivery immedjata fuq ħafna mudelli għax għand Fair Deal Furniture issib kollox in stock. Mela, l-aħħar parti qabel ma mmorru għall-aħbarijiet u nirritornaw dawk huma n-numri li jżidu ċemplu biex tagħtu kontribuzzjoni tagħkom lejn il-Partit Laburista. Tfadlilna 3 minuti u nofs ħanaqsamhom bil-preċiż bejn iż-żewġ mistieden li għandna. Rosjan? Jena, ovvjament, ninaqat mal-komplement ta' sħabi, deputati laburisti, l-appell tiegħi wieħed sinċir ma fl-istess ħin li naf li huwa żmien diffiċli għal uħud mill-familji tagħna li anka sfortunatament uħud minnhom tilfu ix-xogħol minħabba ċ-ċirkustanzi sfortunati li konna dejjem minnhom, però jiena nerġa' ngħidilkom mill-ġdid, kull donazzjoni li tagħtu żgħira kemm żgħira hija investiment fikom issa wkoll fulietkom u fin-neputijiet kollha tagħkom. Aħna l-slogan tagħna huwa għada aħjar u għaliex għada aħjar għaliex hemm gvern laburista fit-tmum ta' dan il-pajjiż illi verament għandu għal-qalbu il-ġid tal-poplu Malti wawċi kollu, irrispettivament mill-kulur politiku ta' dak li jkun għaliex aħna nemnu fil-ġid, aħna rridu nkomplu inkatru il-ġid għal-ġid tal-poplu Malti wawċi kollu. U allura minn qalbi id-donazzjoni tagħkom hija apprezzata. Owen Bonnici. L-ewwel kemm rrid ngħid ringrazzjament lill-edukaturi tagħna għaliex tkellimna ħafna dwar ix-xogħol li sar. U nixtieq ħafna nirringrazzja l-edukaturi tagħna illi fil-fema tiegħi u fil-fema ta' istituzzjonijiet barranin illi faħruna għamlu biċċa xogħol tajba ħafna biex ikomplu għaddejjin it-tagħlim.
U kif nafu, mhux biss komplew għaddim it-talim, imma meta ġejna biex niftħu childcare centers fetħu bla diffikultà, ikkalla jrid fl-ewwel ta' Lulju se tiftaħ skola sajf. U dan konkurenza qawwija mal konkurenza qawwija tajba ħafna u dan ifisser li qed immorru mill-ġdid lejn in-normalità. U nixtieq nirringrazzja fuq kollox il-ġenituri li naf li fl-aħħar xhur kien hemm min għamel sagrifiċċji kbar ħafna. Enormi, speċjalment l-ommijiet. Ħafna. Li għadu mat-tfal. Jaħqu ma' teleworking u tfal id-dar. Biċċa xogħol kredibbli. Mhux faċli, ġurnata ma' tfal jiena hekk sallima, Karl, ġifieri. Ġifieri dawn għamlu il-ġenituri għamlu biċċa xogħol kbira ħafna illi fil-fema tiegħi wkoll nithom nitkellem għalija x'inha ġenitur ukoll jaraw x'inhu l-prijoritajiet ukoll għax il-fatt li l-valur li tqatta' il-ħin ma' n-nies eżistijak hija importanti ħafna. Lil dawn in-nies ngħidulhom grazzi minn qalbi. U inħeġġeġ il-pubbliku biex issa tal-li taf inti sabu gvern illi qed jgħinhom, sabu gvern illi kien fuq quddiem biex imexxihom il quddiem jgħinu lill-Partit Laburista. Naħseb li din hija xi ħaġa sabiħa ħafna li l-Partit Laburista jkompli jimxi l-qoddim sabiex inkomplu nagħmlu l-ġid. Għandna gvern illi mhix il-qoddim tajjeb ħafna. U jiena dejjem insaqsi immaġinaw għall-mument li flok Robert Abela u l-Partit Laburista hemm Adrian Delija u l-Partit Nazzjonalista. Immaġinaw għall-mument li Adrian Delija kienet imexxi lil Malta waqt il-Covid. Immaġinaw x'kien jiġri kieku m'hemmx il-Partit Laburista fil-Gvern. U saqsija issa. Qabel ma nagħlqu. Mela ħalhom din il-kard, mela. Nixtieq direttura, u t-teacher illum, Karl it-teacher. Ma diġà li f'nobdi. Ejja, ta' malaj. Nixtieq lin-nies ġenwinament u ħana ġen nirrepeti għadi. Immaġinaw għal-mument illi kieku flok Robert Abela, flok Chris Fern, flok il-bqija tal-Ministri u l-Partit Laburista kien hemm Adrian Delija, David Aġus u l-Partit Nazzjonalista imexxu lil Malta waqt il-COVID-19. Immaġinaw biss, din hija raġuni waħda sempliċi għalfejn inti għandek taqbad it-telefon u ċempel biex tagħti donazzjoni lill-Partit Laburista. Ministru Owen Bonnici, Segretarju Parlamentari, Rosenko Tajr, grazzi ħafna tal-li kontu magħna. Eccellenti, oġobni ħafna. Kif oġobhom ukoll it-telespettaturi tagħna. Niltaqgħu minn hawn ġdid ieħor, segwu l-aħbarijiet, nerġgħu magħkom fit-8 u 5 għall-aktar xandrit, aktar maratona ġbir ta' fondi għall-Partit Laburista. Ciao, għal-iktar tard. Sfortunatament fil-Partit Laburista partit politiku illi jippermetti l-affarijiet li għexna fl-aħħar snin u partit illi għandu kanser. Issa tista' ħafna treatment u tagħmel ħafna affarijiet imma marit, partit marit. U l-One News jaqbad din jestrapola u jtija dik il-spin, dik it-tifsira. Fl-opinjoni tiegħi l-inġurja ma għamiltix jien. Għamilha l-istazzjon tal-Partit Laburista. Maratona ġbir ta' fondi. Għal donazzjoni ta' 15 euro ċempel fuq 5170-2053. Għal donazzjoni ta' 25 euro ċempel fuq 5180-2036. Għal donazzjoni ta' 50 euro ċempel fuq 5190-2060. Jew SMS b'donazzjoni ta' 6 euro u 99 ċentesmu fuq 5061-8900. Tistgħu wkoll iċċempel. The Edge, Kebab and Pizzeria House. Jiservu pizza, burgers, kebabs u ħafna aktar. Tista' tagħmel l-ordni tiegħek billi ċempel fuq 21-49-5276 jew billi ssib il-paġna tagħna fuq Facebook. The Edge, ħal-qorni. Edha d-dar u tixtieq issajjar biċċa l-ħan friskali u għal-familja tiegħek? Tinkwita xejn. Snow White Meat and Poultry tal-Imġar. Qegħdin iwaslulek ix-xirja tal-laħam tiegħek wara l-bib tad-dar. Joffru delivery ma' Malta kollha. ċempel għall-ordni fuq 2157-5346.
il-kumpaniji li provdewna b'dawn il-prodotti. F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Grazzi lil Xar, Pavi u Pama Supermarkets, Big Fresh, Maple, Tallira, Tezi Water Heaters, Mattress Collection, Island Blinds, Seamless, Bridgepoint, Borg Cardona u KHS Megastore. Ikompli l-movement fil-klab ta' Hamrun Spartans hekk kif jidher li d-Dipartiment tal-Goalkeepers tat-tim diġà huwa magħluq. Manuel Bartolo, Jonathan De Bono u Mattias De Bono se jkunu 3 goalkeepers tat-tim tal-Spartans li għal dan l-istaġun se jkun immexxija mill-ex goalkeeper internazzjonali Malti Ruben De Bono. Jonathan De Bono se jkun qed iħalli l-Gurja fil-waqt li Manuel Bartolo u Mattias De Bono kienu diġà fuq il-kodba tal-klabb. Il-coach tal-Goalkeepers Ruben De Bono wasal 15 fil-ħin li għadda sabiex ikunu li jmexxi lil dawn it-tliet goalkeepers matul l-istaġun 2020-2021. Adrian Borg se jerġa' jilab mat-tim ta' Sirens matul l-istaġun 2020-2021 hekk kif ġeddet il-kuntratt mal-klabb. Borg kien pedina importanti ħafna fit-tim immexxi minn Steve D'Amato matul l-istaġun li għadda fejn għen li t-tim jikteb paġna ġdida fl-istorja tal-klabb. L-ex difensur ta' Mosta FC iffirma fil-preżenza tal-President Mark Borch-Headley. Clyde Borch mistenni jħalli l-Champions Floriana hekk kif il-kuntratt li kellu mal-klabb ġie fit-tmiemu. Il-midfielder ta' 28 sena qed jinteressa numru ta' klabb żewlenin fosthom Gudja b'dawn tal-aħħar jidhru li huma l-favoriti li jakkwistaw il-firma tal-plejer. Plejer ieħor li spiċċalu l-kuntratt mal-istess Floriana huwa l-attakkant Terence Vella. Għadu mhux magħruf jekk il-plejer u tmexxija ta' Floriana u miss se jibdew in-negozjati dwar kuntratt ġdid fil-jiem li ġejjin. Il-Malta Football Referees Association ikkonfermat il-Kumitat il-ġdid tal-istaġun 2020-2021. Hekk kif il-ġurnata ta' 15 ta' Ġunju kienet ġurnata importanti u storika għall-MFRA dawn għaliex saret l-ewwel darba fl-istorja AGM virtwali bejn il-membri kollha tal-għaqda biex apparti kollox jinħatar il-Kumitat. L-istess Kumitat reġa' ġie kkonfermat huwa kompost minn is-Sur Mario Apa bħala President, is-Sur Trustin Farrugia Ken Viċi President, is-Sur Ismael Barbara Segretarju Ġenerali, is-Sur Luke Portelli Teżorier, is-Sinjuri Pier Bonnici, William De Battista, Kurt Saliba, Mitchell Sherry u Feodor Zamit huma il-membri ta' dan il-Kumitat. Il-Kumitat taħt it-tmexxija tal-President Mario Apa ringrazzja lil membri kollha li sabu l-ħin biex jipparteċipaw f'din il-laqgħa virtwali u fl-ewwel messaġġ tiegħu huwa reġa' stqar li dan il-Kumitat se jkun qed jibqa' jaħdem viċin il-membri u jżomm l-għaqda u tranquillità.
Milan u l-aġent tal-goalkeeper Gianluigi Donnarumma bħalissa jinsabu f'taħdidiet sabiex jiddeterminaw il-futur tal-goalkeeper kif ukoll il-possibilità li ju jġeddet il-kuntratt sal-aħħar tal-istaġun 2023. Jidher li n-negozjati bejn Milan u Mino Raiola jinsabu avvanzati u kollox jindika li l-plejer jista' jibqa' ma' Milan minkejja li l-kuntratt eżistenti jagħlaq f'Ġunju tal-2021. Kollox l-indika li l-plejer lest li jibqa' f'San Siro iżda qatem it-taħdidiet dwar l-aspett finanzjarju kif ukoll il-kundizzjonijiet oħra fil-kuntratt ta' dan il-plejer. U fl-aħħar net it-tazza prestiġjuża tal-UEFA Champions League tista' tirritorna f'turnament ta' 12 ġurnata knockout ġewwa Lisbona f'Awwissu. Il-belt kapitali Portugiża mistennija li tospita il-kwarti finali, is-semifinali kif ukoll il-finali bejn 12 u 23 ta' Awwissu. Il-Kumitat Eżekuttiv tal-UEFA mistennija li tapprova dan il-forma ġdid għada fejn il-lob se jkollhom din is-sekwenza. Il-kwarti finali jintlabu bejn 12 u 15 ta' Awwissu, is-semifinali jintlabu bejn 18 u 19 ta' Awwissu biex il-finali tintlab propju fit-23 ta' Awwissu. Davina Sammuthili għal One Sport. Ir-rapport tat-temp qed jiġi miġjub lilkom minn Bank of Valletta, il-pen lejn is-suċċess tiegħek. It-temp mistenni jkun xemxi, il-viżibilità tajba, ir-riħ ħafif għal moderat mill-Majjistrali Tramuntana li jsir ħafif mill-Punent Majjistru. L-ogħla temperatura 28 grad Celsius, l-inqas 19 grad Celsius, l-indiċi UV 10. Il-baħar ħafif għal moderat li jsir ħafif l-imbatt ftit li xejn. Il-temperatura tal-baħar 22 grad Celsius. Dan huwa t-temp għal 5 tiem li ġejjin. Il-ħamis, il-ġimgħa, is-sibt u l-ħadd mistenni temp xemxi. It-tnejn il-biċċa l-kbira xemxi. Marcon Group. Sport for choice. Value for money. One-stop shop for everyone's needs. Marcon Group. F'dawn iż-żminijiet partikolari, il-Malta Enterprise qed tamministra diversi għajnuniet sabiex ngħinu in-negozji u s-self-employed u sabiex nerġgħu nqajmu l-ekonomija. Żur regeneration.maltaenterprise.com għad-dettalji u aġġornamenti fuq l-linji gwida u l-applikazzjonijiet. Flimkien, ngħinu l-ekonomija tirpilja. Dujardin vegetables are carefully harvested and kept at their peak by freezing. Because freezing is nature's pause button. So the next time you grab a pack of our frozen vegetables, you know that you are serving your family the very best. Dujardin, fresher than fresh. Kont taf li jekk inti ġenitur li taħdem u għandek tfal taħt 23 sena tista' tibbenefika mill-in-work benefit? Dan jiddependi mit-dħul tiegħek u minn kemm għandek tfal. Il-benefiċċju jitħallas kull ewwel sibt ta' Jannar, April, Lulju u Ottubru. Għal aktar informazzjoni żur is-sit socialsecurity.gov.mt jew ċempel 153. New by Crunchips. Crunchips roasted. Real friends. Real adventure. Real crisps. Crunchips roasted. Taste the adventure.
perfect for any occasion. You can't be with your loved ones, but you can send them love. Order one for all gift vouchers online and we'll deliver. oneforall.mt. Stay safe. Vouchers have been extended by 6 months, making them valid for 2 years. I know you've got a secret like a child, you wanna keep it, but your shiny eyes reveal the simple truth. Rio Mare tuna in olive oil, so tender that you can use a breadstick or pinch it with chopsticks. Taste it with pasta, your homemade pasta. Pasta tuna, pista and mozzarella. Eating well Italian style is easy with Rio Mare tuna. Rio Mare, real Italian taste. Meta ma nżommux distanza adekwata minn xulxin, il-virus tal-COVID-19 jinxtered b'mod drammatiku. Meta nżommu distanza ta' mill-inqas 2 metri bejnietna, ir-rata tal-imxija tal-virus tonqos ħafna. Jekk il-COVID-19 timxix jew le, jiddependi minnek. Waqqaf l-imxija tal-virus. Żomm id-distanza minn nies oħra. Dirett minn One News dan u Anton Falzon dawn huma l-aħbarijiet. Min għada mal-212,000 ħaddiem se jibdew jirċievu ċekkijiet ta' rivużjoni mit-taxxa b'nefqa ta' 11 miljun u nofs euro. Fil-Parlament il-Prim Ministru jtenni l-appell l-Oppożizzjoni biex ma tabdigax u tiskrutinizza l-kandidat riferut għal kariga ta' Kummissarju tal-Pulizija. Wara l-lingwaġġ li l-Partit Laburista għandu kanċer fuq ix-xandir nazzjonali, Luis Gallia jgħid li l-inġurja ma milixu. Il-Prim Ministru jgħid li Chris Cardona se jkun qed jirreżenja minn deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista. Ħaddiem f'San Vincenz de Paul jeħel 5 snin ħabs wara l-instab ħati li sawwat anzjan li tagħtu puplesija u miċċarejn wara. Lejla tajba lil kulħadd inselmilkom u nilqakom għal dan is-servizz ewlieni ta' aħbarijiet nibdew minnu fih bid-dettalji. Għada se jibdew jitqasmu ċekkijiet ta' rivużjoni mit-taxxa imħabbra fil-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika u anke fil-budget. Dawn iċ-ċekkijiet li varjaw bejn 40 u 68 euro se jkomplu jippremjaw il-bżulija tal-poplu Malti u Awċi. Il-Ministru għal-Finanzi Edward Cicluna qal li din il-miżura hija waħda minn diversi li se tistimula l-ekonomija fejn iżjed minn 200,000 ħaddiem se jintlaqtu b'mod tajjeb. Mill-erba se jibdew jitqasmu ċekkijiet ta' rifużjoni tat-taxxa, miżura tal-Budget 2020 u li semmiet fil-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika. Din il-miżura se tiswa 11 miljun u nofs euro u se tolqot 212,000 ħaddiem. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna qal li l-Gvern qed jimplementa din il-miżura minkejja l-isfidi. U din miżura hija waħda minnhom hija importanti għaliex kull min jaħdem qegħdin jirrikonoxxu x-xogħol tiegħu billi nagħtu tal qed ngħidulu tax refund. Ngħidulu tax refund għax fil-fatt anke min ma jħallas taxxa wkoll se nippremjawh billi jirċievi 68 euro ċekk. U min jaqla iżjed minnu jaqla 40, min jaqla ħafna il-ċek ma jeħdux. Però tiġi tiswa l-gvern 11 miljun u nofs u se jibdew iċ-ċeks jitqasmu minn għada.
Il-Professur Xikluna spjega li min jaqla l-inqas jirċivi l-ikbar ammont ta' rifużjoni tat-taxxa. Din il-miżura hija intiża li tkompli tifrex il-ġid li ħoloq il-pajjiż fl-aħħar snin. Il-ħaddiema se jirċivu ċekk ta' bejn 40 u 68 euro. Min idaħħal iżjed minn 60,000 euro fis-sena mhuwiex eliġibbli għal din l-iskema. Il-Ministru Xikluna qal li l-isfidi preżenti qegħdin jitolbu li l-Gvern jinjetta tal-flus biex jistimula l-ekonomija, anki permezz tal-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika. Qegħdin nippumpjaw 1% kull tal-GDP kull xarejn billi dana, issa meta zidna miegħu dak il-budget jew mini budget ta' 900 miljun, allura hemmhekk qed nuru li aħna dak li ġemmajna qegħdin nagħtuh biex l-ekonomija tagħna ma tbatix, tibqa' kompetittiva u tibda tiġġenera il-flus minn barra. Mistoqsi wkoll dwar l-għajnuna lin-negozji permezz ta' differimenti tat-taxxa, il-Ministru stqarr li minn Lulju dawn għandhom jibdew iħallsu l-pagamenti l-ġodda li jkunu dovuti lid-Dipartiment tat-Taxxi. Applikaw xi 8,000 enterpriża li talbu li jiġi posposti il-pagamenti. Aħna nixtiequ li minn Lulju il-bolla u t-taxxa tal-ħaddim tibda titħallas mod regolari, però dak li għandu jagħti blura għandu 12 xahar biex iħallsu, fl-istess ħin hemm il-refunds tal-VAT u anke tat-taxxa tal-kumpaniji jistgħu jiġu posposti sakemm fidejn l-enterpriża tiddeċiedi meta tkollha il-mezzi biex tibda tħallasom lura. Meta kienet jitkellem fil-Parlament il-lejla l-Prim Ministru Robert Abela tenna li l-Oppożizzjoni għandha tieħu sem fl-iskrutinju tal-kandidat riferut tal-kariga ta' Kummissarju tal-Pulizija u għamel dan meta l-kap tal-Oppożizzjoni qam u talab li l-Parlament jaqbad u jiddiskuti dwar l-eks kummissarju Lorenz Kutajjar. Dr. Abela kien ċar li d-diskussjoni bħal din se tippreġudika l-investigazzjoni li kienet ordnata l-bieraħ mill-qorti u saħaq li l-moment li l-Parlament isir qorti u inkella korp tal-Pulizija ikun żball istituzzjonali. Fl-aħħar l-Speaker ma laqqax it-talba tal-Oppożizzjoni. Il-Prim Ministru Robert Abela tenna l-appell il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija sabiex l-Oppożizzjoni tattendi u tagħmel skrutinju parlamentari fuq il-kandidat riferut tal-Kummissarju tal-Pulizija. Għandu l-aqwa opportunità li fi ftit ġranet jidher quddiem il-Public Appointments Committee, il-kap tal-Oppożizzjoni, se jkun hemm il-Kummissarju tal-Pulizija nominat u jagħmillu d-domandi kollha. U jagħmillu id-domandi kollha. U jagħmillu d-domandi kollha. X'beħsibu jagħmel inkluż dwar il-każ li semma issa dwar l-ex kummissarju tal-Pulizija. Daw domandi rilevanti li l-Oppożizzjoni missa tagħmilhom imma li sallum qiegħda tgħid li se tabdika milli tagħmilhom. It-tlieta filgħaxija fil-Parlament il-Prim Ministru qal dan meta l-kap tal-Oppożizzjoni għamel talba sabiex fil-Parlament isir dibattitu dwar l-ex kummissarju tal-Pulizija Lorenz Kutajjar u l-Korp. Iżda l-Prim Ministru kien ċar u saħaq li rridu nħallu l-qrati u l-Pulizija jaħdmu. Fil-moment li aħna f'dan il-Parlament nibdew niddibattu dwar l-ex kummissarju tal-Pulizija f'dan il-Parlament, se tkunu intom li waqqaftu dik l-investigazzjoni. U dik hija xi ħaġa li ma rridux. Sur President, aħna nemnu, Sur President, aħna nemnu fil-qrati tagħna. Jien għandi fiduċja fil-Korp tal-Pulizija wkoll. Il-Prim Ministru tenna l-fiduċja tiegħu fl-istituzzjonijiet rilevanti fejn saħaq li dawn għandhom jitħallew jagħmlu xogħolhom. Jien ma rridx biss li f'dal pajjiż nibqgħu nitkellmu biss bħalkom dwar investigazzjonijiet. Jien irid nitkellem illi fejn investigazzjoni tagħti lokal prosekuzzjoni, dik il-prosekuzzjoni issir u wara li ssir il-prosekuzzjoni l-qrati jagħtu l-ġudizzju tagħhom. Ejja nħallu l-istituzzjonijiet tagħna jagħmlu l-ġudizzju tagħhom fil-mument li dan il-Parlament nippruvaw nikkonvertuh jew f'korp tal-Pulizija jew f'qorti nkunu għamilna l-ikbar żball istituzzjonali li nistgħu nagħmlu. Ftit tal-ħin wara l-Speaker tal-Parlament Anġlu Farrugia ġaħad it-talba tal-kap tal-Oppożizzjoni. Fil-waqt li kwota rulings preċedenti, fid-deċiżjoni tiegħu li Speaker qal li t-talba tal-kap tal-Oppożizzjoni tippreġudika l-investigazzjoni mill-qrati. Fuq xandir nazzjonali Luis Galea qal li l-inġurja ma milix meta mistoqsi dwar id-diskors li weġġa ħafna nies u nissel rabja. Nhar il-Ħadd l-eks segretarju ġenerali nazzjonalista ta' snin 80 Luis Galea qal li l-Partit Laburista
għandu kanċer u meta mistoqsi dwar il-lingwaġġ, Galea qal għaliex le. F'mument minnhom Luis Galea ħabat jiddejjaq fetaħ idejh u qal daqshekk insegu. Fuq ix-xandir nazzjonali, l-eks segretarju ġenerali nazzjonalista ta' tmeninijiet, Luis Galea, iġġustifika ruħu għad-diskors qiebes u li weġġa' ħafna nies meta saħaq li l-Partit Laburista għandu kanser. Illi fid-diskors normali jiena kont qiegħed nuża vera metafora, figure of speech, illi mill-politiċi jintuża spiss da. Fil-waqt li f'mument minnhom skuża ruħu ma' uħud, mistoqsem il-preżentatur għalfejn uża l-kelma cancer, Luis Galea baqa' jsostni għaliex le. Issa meta wieħed jgħid int għandek għaliex le. Nhar il-ħadd filgħodu Luis Galea mqabbad mill-kap nazzjonalista Adrian Delija biex iwettaq ir-riformi fil-Partit f'Tal-Pjetà saħaq li l-Partit Laburista huwa partit marit. U partit li għandu kanser. Għandu kanser. Issa tista' ħafna treatment u tagħmel ħafna affarijiet imma marit, partit marit. Fuq l-istazzjon nazzjonali Luis Galea attakka lil One News tal-li ġibnilu siltiet mill-lingwaġġ li uża hu stess. Saħansitra sostna li l-inġurja ma milixu. Fl-opinjoni tiegħi l-inġurja ma għamiltix jien, għamilha l-istazzjon tal-Partit Laburista illi xi ħaġa illi tintuża fil-lingwaġġ u b'rispett kollu, nerġa' ngħidlek, ma użajtix jinbiss bħala politiku. Fil-programm intervjena l-eks segretarju internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista John Bonello li aċċenna fuq il-bżonn li l-Partit Nazzjonalista jibdel l-attitudni tiegħu. Luis Galea infexxi attakka wkoll lil Bonello. Il-ġimgħa li għaddiet rajna l-ħabib tagħna Ġisna Zoppardi itella kummenti jagħmel referenza għal ċertu membru parlamentari referih bħala inkapaċitat. U naturalment għala kritika, eccetera, u ma ġara xejn jiskuża ruħu jew ma skużi jew ma skużax ruħu tad-dimma l-oħrajn li ħan tkellem għalija. Kien 3 snin ilu għamilt il-pożizzjoni tiegħi ċara dwar nazzjonalista. Ir-reazzjoni, ritratt tiegħi pubblikat fuq Facebook, eccetera, #skip. Birris ħadd ma skuża ruħu sallu ma ġara xejn, naħfrilkom imma din id-dialettika tal-Partit Nazzjonalista Luis m'intomx qabel ma tbidluha. Ma n-nies ma tistax toħodkom bis-serjetà. Min attivist tal-Partit Laburista kif innu John Bonello illum ma nistennix aħjar minn daw it-tip ta' kummenti. Fil-programm Luis Galea ħabat jiddejjaq meta mistoqsi fuq id-diskors li nisserrabja u ġieħ fost ħafna familji u f'mument minnhom qal daqshekk. Bil-preżentatur ġibidlu l-attenzjoni li kellu joqgħod attent xi kliem juża, iżda Luis Galea fetaħ idejh u ma rridx jisma' iżjed. Però mhuwiex każ iżolat għaliex anke dal-aħħar kien hemm każijiet oħra ta' politiċi jużaw diskors b'diżabilità. Naħseb li dat tip ta' diskors fid-dinja moderna li qed ngħixu fiha m'għandux xinat. Metafora jew le, b'rispett kollu lejk, jiena kont jaf li jiena kontra kull tip ta' diskors sew jiġi minn ħajja u minn oħra, naħseb li jridu jkollna choice of words aħjar x'nużaw biex dak li jkun ma weġġaħhomx. Chris Cardona se jkun qed jagħti r-riżenja tiegħu minn deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista. Dan sostnieħ il-Prim Ministru Robert Abela fuq it-taraġġ ta' Kastilja mal-ġurnalist tal-Malta Today. Il-Prim Ministru qal li Chris Cardona qatt ma kien jifforma parti minn gvern immexxi minnu u minn Jannar sal-lum ma kienx Ministru u wara ir-riżenja minn membru parlamentari. Insegwu x'qal propju il-Prim Ministru Malti. F'daw l-aħħar sija tkellimt komunikajt ma' Chris Cardona u rejtu x-xewqa tiegħi li ma jibqax jokkupa l-kariga ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista u fil-ħin li ġej se jkun qiegħed joffri r-riżenja tiegħu, se jkun qed jagħti r-riżenja tiegħu u għaldaqstant minn hemmhekk jibda proċess biex jinħatar deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit ġdid tal-Partit Laburista. Mit-30 ta' Ġunju se jiġu revokati l-aħħar restrizzjonijiet fosthom anki dwar il-limitu ta' 75 persuna miġbura fi grupp. F'avviż legali numru 243 il-Ministru għas-Saħħa u s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika revokaw numru ta' restrizzjonijiet li kien tfadal wara l-imxija. Fost dawn hemm ukoll il-ftuħ mill-ġdid tal-iskejjel. Fil-fatt dawn se jiftħu jum wara l-programm ta' skola sajf.
L-għada li jiġu revokati dawn ir-restrizzjonijiet se jiftaħ ukoll l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta għal 24 post u minn nofs Lulju il-portijiet se jkunu miftuħa għad-destinazzjonijiet kollha. Meta ninsabu ġimagħtejn il-bogħod minn meta se jinfetaħ mill-ġdid l-ajruport għal vjaġġar minn u lejn pajjiżna, l-kumpanija li tmexxi l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ħabbret li ħadet numru ta' miżuri li se jħarsu is-saħħa kemm tal-passiġġieri kif ukoll ta' l-impjegati fl-ajruport. Dan sabiex il-pubbliku jerġa' iħossu komdu li jivvjaġġa. L-Ajruport Internazzjonali ta' Malta intensifika x-xogħlijiet ta' tħejjija biex jilqa' l-ewwel passiġġieri mill-ewwel ta' Lulju b'mod sigur. L-Ajruport implementa setta miżuri li huma mirati li ħarsu s-saħħa kemm tal-passiġġieri u kemm tal-impjegati tal-ajruport. Dawn il-miżuri jikkonsistu mid-distanza soċjali u proċessi li ma jirrekidux kuntatt bejn il-passiġġiera u l-ħaddiema. Se jkun hemm ukoll prattiċi ta' iġene u tim apposta imsejjaħ Airport Care Team. L-ajruport għamel ukoll xi bidliet ta' kif il-passiġġier jgħaddi mit-terminal bilan li r-rotot li jużaw il-passiġġieri u dawk li jużaw il-viżitaturi ikunu separati. Il-kap eżekuttiv tal-kumpanija li tmexxi l-ajruport Alan Borch qal li dawn il-miżuri ser iwasslu għal esperjenza fl-ajruport kemm xejn differenti, iżda jittama li jgħinu biex il-pubbliku jerġa' jħossu komdu jivvjaġġa la darba l-ajruport jiftaħ il-bibien tiegħu fi ftit tal-jiem oħra. Pala parti minn pjanta saħħa u sigurtà, il-kumpanija investit ukoll f'teknoloġiji ġodda li se jgħinu biex proċessi ta' check-in isiru b'kuntatt minimu bejn il-passiġġieri u l-ħaddiema. L-Airport Care Team ser ikun qed idur mat-terminal biex jipprovdi l-assistenza meħtieġa lil passiġġieri filwaqt li jiżgura li jibqgħu jiġu osservati l-linji gwida dwar is-saħħa u s-sigurtà. Bejn l-ewwel ta' Lulju u l-aħħar ta' Settembru mhux se jkun permess li jsiru xogħlijiet ta' twaqqieħ u skavar f'żoni turistiċi. Din hija l-inizjattiva tal-Awtorità tal-Ippjanar wara li l-Awtorità tat-Turiżmu elenkat iż-żoni turistiċi. Din l-inizjattiva qed issir biex dawn ix-xogħlijiet ma jtelfux is-settur turistiku lil dawk li jmorru joqogħdu anki f'villeġġatura. Għall-lista ta' lokalitajiet u toroq li fihom ma jistgħux isiru dawn ix-xogħlijiet wieħed jista' iżur is-sit tal-MTA. Il-Linja Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta ċaħdet kategorikament li qed tikkomprometti mas-sigurtà li żammet fl-operat tagħha tul dawn l-aħħar 45 sena. Fi stqarrija l-Air Malta wieġbet lill-Union tal-Bdoti l-Alpa u tenniet li l-assessjar meħtieġ dwar is-sigurtà tal-operat tal-kumpanija qed isir hekk kif is-sitwazzjoni għadha qed tevolvi. L-Air Malta sostniet li ma tifhimx l-atteġġament tal-Alpa wara d-dikjarazzjoni tal-istess Union li qed tipprova ittappan ir-reputazzjoni tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru. L-Air Malta tenniet li tinsab miftuħa l-diskussjonijiet sabiex jintlaħaq ftehim li assigura s-sostenibilità u l-vijabilità tal-kumpanija fil-waqt li tissalvagwardja l-impjiegi. Raġel ta' 27 sena u 5 snin ħabs wara l-instab ħati li sawwat anzjan jirriżulta li wara l-anzjan qabditu apoplesija u miet xarejn wara. Aktar aħbarijiet mill-qorti fis-servizz li jmiss. Charlton Spiteri ta' 27 sena li jaħdem mal-anzjani f'San Vincenz de Paul ġi kundannat 5 snin ħabs wara li sawwat anzjan ta' 78 sena. Il-każ ġara f'Awwissu ta' sentejn ilu f'sala numru 3 ta' Fatima. Fil-qorti ħareġ li l-anzjan kien se jipprova jinżel minn fuq is-sodda, iżda Spiteri marja jgħat miegħu u qallu li se jinniżlu mis-sodda aktar tard. Wara nofsinhar infermiera rrapportat li l-anzjan kellu ġrieħi f'wiċċu. L-anzjan li kien sofra minn puplesija u spiċċa paralizzat qed jieħed l-isptar Mater Dei u ġie ċertifikat li sofra minn emorraġija f'rasu. Xarejn u nofs wara l-anzjan miet. Pazjent li ra kollox xed li l-imputat sawwat lill-vittma 4 darbiet. Il-Maġistrat Donatella Frendo Dumek sabitu ħati. Qalet li dak li għamel huwa xokkanti, inuman u krudili fuq persuni vulnerabbli. Il-qorti semet kif hemm biżżejjed provi sabiex in-negozjant James Fenech flimkien mal-4 ħaddiema oħra tiegħu jitpoġġew taħt akkuża. Fenech u l-4 ħaddiema tiegħu qed jiġu akkużati bi ksur ta' sanzjonijiet restrittivi li hemm fuq il-Libja. Il-kumpanija ta' James Fenech Sovereign Charters batet żewġ dajjes fil-Libja mingħajr l-awtorizzazzjoni tal-Bord tal-Monitoraġġ tas-sanzjonijiet. L-investigazzjonijiet f'dan il-każ qed jitmexxew mis-Supretendent George Cremona u l-Ispettur Omar Zammit.
Alios Mikallef ta' 23 sena mill-Birgu ingħata l-ħirsien mill-arrest wara li tressa il-qorti akkużat li fil-possess tiegħu kellu id-droga, eroina u kokaina. Huwa ġie arrestat il-ħadd wara jiem ta' sorveljanza. Huwa wieġeb mhux ħati għall-akkużi fil-konfront tiegħu u nħeles fuq depożitu ta' 1,000 euro u garanzija personali ta' 10,000 euro fil-waqt li jrid jiffirma għal-assa. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-Ispettur Frank Anthony ta' Bone. Daniel Mebreħat u Tesfaj mill-Etjopja ma nstabx ħati fuq akkużi ta' attentat ta' qtil jew li poġġa ħajjet Michael Abela f'periklu ċar. Il-każ ġara fis-6 ta' Marzu 2016 fil-5:15 ta' filgħodu meta nqalet ġlieda f'San Ġiljan u l-qorti qalet li r-raġel iddefenda ruħu. Ġimatejn ilu għaddit liġi mill-Parlament dwar il-koabitazzjoni. L-għad dwar il-koabitazzjoni se jipproteġi u jagħti aktar drittijiet lil koppji li jgħixu flimkien fil-kuntest ta' realtajiet tal-lum. Ġimatejn ilu għadda mill-Parlament l-għad dwar il-koabitazzjoni, liġi li tirrikonoxxi uffiċjalment familji li jikkobitaw mingħajr ma jkunu miż-żewġin jew f'unjoni ċivili. L-għad dwar il-koabitazzjoni se jipproteġi u jagħti aktar drittijiet lil koppji li jgħixu flimkien. Huwa stmat li f'pajjiżna mal-4,000 koppja f'relazzjoni la huma miż-żewġa u lanqas f'unjoni ċivili u jidher li huma f'koabitazzjoni iżda ma marrux jifformulaw ir-relazzjoni tagħhom quddiem notar skont l-att tal-2017 dwar il-koabitazzjoni. Dawn il-koppji u oħrajn issa jistgħu jmorru quddiem notar pubbliku u jidħlu f'koabitazzjoni. Fi żmien 20 jum minn meta n-notar jinsinwa l-att pubbliku, ir-Reġistru Pubbliku joħroġ ċertifikat ta' koabitazzjoni bil-koppja tiġi rikonoxxuta mill-istat li hija f'koabitazzjoni. Il-liġi tagħti drittijiet daqs koppji li huma miż-żewġin u sħab f'unjoni ċivili. Fosthom id-dritt li tieħu kull deċiżjoni dwar il-kura medika tal-koabitant. Il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zamit Lewis tkellem dwar l-impenn tal-Gvern li joħloq soċjetà moderna u miftuħa għal kulħadd. Ġifieri dan huwa gvern li jaħseb kulħadd u gvern li ma jemminx li f'pajjiżna hawn lokal ċittadini tat-tieni klassi. Min-naħa tagħha s-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza Rozjen Kutajjar qalet li permezz ta' dan l-att tneħħew il-preġudizzi u d-diskriminazzjoni. Illum mixed families jew blended families mhijiex rarità imma hija realtà u għal daqstant aħna rridu nirrikonoxxu forom differenti ta' familja. Bil-liġi tal-koabitazzjoni ħankunu qegħdin nirrikonoxxu dawk il-koppji li mhumiex miż-żewġin iżda jgħixu flimkien. Intant dwar id-diskriminazzjoni fil-mod ta' kif jitniżlu d-dettalji fil-kuntratti fil-konfront tal-mara, il-Ministru Edward Zamit Lewis u s-Segretarju Parlamentari Rozjen Kutajjar stidnu mill-ġdid lill-Oppożizzjoni biex tingħaqad magħhom fi proċess ta' konsultazzjoni bil-lan li tiġi eliminata kull forma ta' diskriminazzjoni. Nissuktaw b'aktar aħbarijiet wara dan il-mument, qasir ta' reklami jekk jogħġobkom ibqgħu magħna. All new Go Freedom mobile plans from €12.99 monthly. Compatible with Go Easy Buy. Terms and conditions apply. Din il-ġimgħa bis-Super 5 tista' tirbaħ aktar minn €425,000. U tinsiex jekk tixtri biljett tal-Ambo on Super 5 tkun qed tilab u tista' tirbaħ anke b'żewġ numri. Se tieħu ċans? Center Park Orly, your shopping center. Wara diversi ġimgħat li kienet qed tirċievi notifiki ta' twelid u mwiet bil-posta, Identity Malta mill-ġdid fetħet l-uffiċċju tan-notifiki fl-Isptar Mater Dei dan bħala parti mill-impenn ta' l-Aġenzija sabiex tnaqqas l-iskarreġ biex wieħed jirreġistra fost l-iżjed mumenti importanti fil-ħajja ta' kuljum. Fil-fatt, l-Aġenzija waslet biex tniedi servizz li dawn in-notifiki ikunu jistgħu jsiru anki online.
L-Uffiċċju tan-Notifiki ta' Twelid u l-Imwiet li Identity Malta għandha l-Isptar Mater Dei infetaħ minn ġdid. Dan wara li tul l-imxija Identity Malta kienet proattiva u provdiet arranġamenti sabiex dawn in-notifiki ikunu jistgħu isiru bil-posta. L-Uffiċċju joffri wkoll assistenza lil pubbliku dwar xi diffikultà li jista' jkollu brabta mas-servizzi ta' reġistru pubbliku kif ukoll servizz ta' passaport ta' emerġenza għal trabi jew tfal taħt 3 snin li jkollhom bżonn ta' kura urġenti barra minn Malta. Il-Kap Eżekuttiv ta' Identity Malta Anton Sevasta spjega li sa mill-ftuħ tiegħu f'April tal-2018 l-uffiċċju rreġistra żieda sostanzjali fit-talbiet għas-servizzi li jagħti. L-uffiċċju minn kemm ilu miftuħ madwar sentej ilu rajna madwar 80% ta' reġistrazzjonijiet ta' twelidiet u madwar 45% ta' reġistrazzjonijiet tal-imwiet. Sevasta qal li permezz ta' taħriġ apposta li l-Aġenzija tat lill-impjegati ta' djar residenzjali f'Malta u fir-residenza San Vincenz de Paul notifiki ta' mwiet li jseħħu f'dawn id-djar se jkunu jistgħu jsiru hemmhekk stess. Dan fil-waqt li fil-ġimgħat li ġejjin in-notifiki ta' twelid u ta' mewt se jkunu jistgħu jibdew isiru online. Bir-riżultat ta' dan ġew proċessati 350 notifika ta' twelid u 100 notifika ta' mewt li waslu f'dan l-uffiċċju bil-posta. Is-Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza Alex Muscat qal li l-impjegati ta' Identity Malta jinsabu fuq qudiemnet sabiex ikunu spalla ma' spalla ma' nies li jkunu qed jgħixu dawn il-mumenti partikolari f'ħajjithom. Minflok li jkollu jirrikorri fl-uffiċċju tagħna l-belt jew l-imsida qed jinqeda mill-Star stess. U allura qed naraw kif Identity Malta qed toħroġ iktar mill-uffiċċju tagħha u tagħti servizz aħjar fil-komunità. Pajjiżna b'titjib qawwi fil-bilanċ tal-kummerċ internazzjonali. Dan ħareġ minn statistika tal-Eurostat li tikkonferma dak li qalu l-Fond Monetarju Internazzjonali u l-Kummissjoni Ewropea li mill-pandemija Malta se tieħu l-inqas daqqa ekonomika. Matul ix-xahar ta' April fl-eqqel tal-pandemija Malta rreġistrat titjib qawwi fejn jidħol bilanċ tal-kummerċ internazzjonali. Dan ħareġ minn statistika maħruġa mill-Uffiċċju tal-Unjoni Ewropea l-Eurostat. Fil-fatt din l-istatistika wriet li pajjiżna kellu tnaqqis fl-esportazzjoni li kien ferm anqas minn dak fil-maġġoranza tal-pajjiżi Ewropej. Fil-fatt fil-beħ minn pajjiżna f'Malta kien hemm tnaqqis ta' 17%, filwaqt li pajjiżi bħal Ġermanja, il-mutur ekonomiku tal-Ewropa, sofra tnaqqis ta' 33%. Dan ifisser li l-Ġermanja reġistrat kważi d-doppju ta' tnaqqis fl-esportazzjoni minn pajjiż bħal Malta. L-ar andament kien fir-Rumanija fejn ġie osservat tnaqqis ta' 49%. Fejn tidħol l-importazzjoni li jfisser ix-xiri lejn pajjiżna rat tnaqqis ta' 28%. Dan ifisser li tnaqqis kien akbar minn dak fl-esportazzjoni. B'riżultat ta' hekk il-bilanċ tal-kummerċ internazzjonali tieb terz. Dan meta mqabbel mas-sena li għaddiet. B'kuntrast il-Ġermanja rat il-bilanċ tal-kummerċ internazzjonali tagħha ikun 5 darbiet anqas minn dak li kien sena qabel. Din l-istatistika tkompli tikkonferma li d-daqqa ekonomika tal-COVID-19 f'pajjiżna qed tkun ferm anqas mill-medja Ewropea. Dan huwa kif kienu bassru aġenziji internazzjonali bħal Fond Monetarju Internazzjonali u l-Kummissjoni Ewropea. Dawn kienu sostnu li pajjiżna ħejjieħu l-inqas daqqa ekonomika fost l-istati membri fi sfond ta' ekonomija reżiljenti. Raġel mill-Ghana ta' 45 sena li għajx bħal-qormi nsab fil-periklu tal-mewt wara li kien involut f'argument f'dar bħal-qormi. Il-kas fil-fatt seħħ il-bieraħ fil-għaxija l-ħabta tad-9 meta fl-asta ta' bħal-qormi daħal raġel mimlidem u talab għall-għajnuna tal-pulizija. Ir-raġel ittieħed l-Isptar Mater Dei u l-pulizija marru fir-residenza fi Triq il-Kanun f'Ħal-Qormi fejn seħħ l-argument fejn sabu l-persuna l-oħra li kienet involuta fl-argument raġel mill-Ghana ta' 36 sena li wkoll jgħix Ħal-Qormi. Allegatament dan weġġa lill-vittma b'oġġett li jaqta' u bil-ponta. Ir-raġel ta' 36 sena li sofra ġrieħ ħfief ittieħed il-lokab tal-pulizija fil-Furjana l-aktar stħarriġ. Dwar il-każ inħatret inkjesta maġisterjali u l-investigazzjonijiet tal-pulizija fuq dan il-każ għadhom għaddejjin. Raġel ta' 50 sena minn San Ġwan weġġa gravi f'inċident f'sit ta' kostruzzjoni f'Ħallija. L-inċident seħħ għal ħabta ta' nofsinhar u 20 fi Triq Ennejja meta waqgħu xi xorok bir-raġel waqt li kien qed jagħmel xi xogħol ta' kostruzzjoni. Fuq il-post isejjaħ tim mediku li ta' l-ewwel għajnuna. Ambulanza ħadet lir-raġel l-Isptar Mater Dei. Aħbarijiet ta' barra.
Wara l-maltemp jiġi il-Bnazzi u jidher li dan qed iseħħ ukoll fir-riċerka li qed issir għal kura tal-coronavirus. L-esperti Ingliżi ddikjaraw li sabu trattament b'mediċina irħisa u aċċessibbli għal persuni milquta serjament mill-COVID-19. Naraw dan u aktar fl-aħbarijiet ta' barra. Mediċina rħisa u disponibbli fis-suq imsejħa dexamethasone tista' tgħin biex issalva l-ħajja ta' pazjenti li huma serjament milquta mill-coronavirus. L-Aġenzija tal-Aħbarijiet BBC qed tirrapporta li skont l-esperti Ingliżi, it-trattament b'din il-mediċina huwa soluzzjoni li x-xjentisti kienu qed ifittxu biex tinstab il-kura għal COVID-19. Mill-istudji li saru sa issa, din il-mediċina tnaqqas ir-riskju ta' mewt b'terz għal pazjenti fuq ventilatur u b'20% għal dawk li jkunu fuq l-ossiġnu. Il-Korea ta' fuq sprodiet uffiċċju li kien infetaħ fl-2018 mal-Korea t'isfel bil-ħsieb li jiffaċilita l-komunikazzjoni bejn iż-żewġ partijiet. Din il-mossa saret wara li l-Armata tal-Korea ta' fuq wissiet li lesta tidħol f'żona biex tifret li żewġ partijiet wara li xi gruppi fil-Korea t'isfel qed jibgħatu materjal ta' propaganda fil-Korea ta' fuq. Zaqqu radba u rasu jibsa il-bahar mux lakem tiċċajta miegħu u fiż-żona tal-Qrejtin f'Marsa Xlokk kienet ilha tinħass. Il-ħtieġa li jkun hemm protezzjoni mill-illa tal-bahar sal-aħħar ta' din is-sena mistenni jkun lest breakwater b'tul ta' 110 metri nsegu. Il-proġett tal-breakwater fiż-żona tal-Qrejtin f'Marsa Xlokk mistenni jkun lest sal-aħħar ta' din is-sena. Kif issa tlest tal-pedament u se jibda l-bini tal-istruttura tal-breakwater. Il-proġett wieġeb għal talbiet li ilhom isiru mis-sajjieda xlukajri biex il-port jiġi aktar kenni u jonqos ir-riskju ta' ħsara lil bastimenti meta l-baħar ikun irid jibla l-art. Waqt żjara fuq il-land tax-xogħol mill-Ministri Ian Borg u Anton Refalo, intqal li se jiġi jitpoġġa wkoll fanal tal-port ta' 7 metri fit-tarf sabiex jaraf lil baħħara li ġejjin bil-preżenza tiegħu. Il-breakwater b'tul ta' 110 metri se jgħin ukoll kontra l-illa tal-baħar fuq il-binjiet u n-negozji matul ix-xatt. Il-perin tal-proġett Elaine Farrugia spjegat li l-istruttura se jkollha ġebel simili għal dak tal-port tal-Imġar f'Għawdex. Issa x-xogħol ta' taħt il-baħar huwa kollu lest u bħalissa qegħdin għaddejjin fil-fażi fejn qed norbtu l-ħadid li ħajkun qed jifforma sija l-wiċċ tal-breakwater kif ukoll ħajt li ħajkun madwar 2 metri u nofs qoli u li ħajservi tal-quħ biex miegħu jitpoġġa blat kbir forma ta' rampa u dan il-blat ħajkun qiegħed jintuża biex jintkisser is-saħħa tal-mewx miegħu. Ix-xogħol fuq dan il-proġett skatta f'Lulju tas-sena li għaddiet. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg sostna li b'dan il-proġett se jgawdu s-sajjieda ta' lokalitajiet oħra fosthom dawk tal-inħawi ta' Dellimara. L-investimenti li jitkellimna fuqhom illum ivarjaw u huma investimenti li ser ikunu qed itejbu l-infrastruttura marittima biex dejjem inkunu iktar kompetittivi bħala pajjiż u ngħinu lid diversi ħaddiema li jaħdmu fl-oqsma rispettivi tagħhom. Intant il-Ministru responsabbli mill-qasam tas-sajt Anton Refalo tenna kif is-sajt huwa l-għajxien ta' ħafna familji u dan il-proġett ser ikun ir-ruħ li jkompli jgħin lil bosta sajjieda f'ħidmithom. Mhux biss li s-sajjied impoġġu fiċ-ċentru ta' dak li nagħmlu, mhux biss aħna ntejbu l-kwalità tal-ħajja tal-familji u tas-sajjied, imma wkoll naraw li aħna nagħtuh l-għodot, nagħtuh l-infrastruttura importanti sabiex is-sajjied ikollu l-ken, sabiex is-sajjied ikun jista' jimmanovra propju tal-baħar tiegħu sabiex il-ħajja tiegħu tkun iktar feliċi u anki jkun jista' jimxi l-qudiem f'ħajtu. Permezz ta' għajnuna finanzjarja mill-Gvern bosta qdiet mhux governattivi u entitajiet privati f'Għawdex ser jingħataw jew massimu ta' 50,000 euro u jew massimu ta' 25,000 euro biex itejbu l-faċilitajiet tagħhom. Din l-għajnuna finanzjarja hija weda oħra imwettqa tal-budget. Permezz ta' skema offruta mill-Ministeru għall-Għawdex bosta diet mhux governattivi u entitajiet privati fil-gżira ta' Tletoljiet ser jibbenefikaw minn għajnuna finanzjarja kemm mill-lat ta' restawr tas-sit kif ukoll sabiex jagħmlu titjieb fis-sistemi audiovisivi li offru li ma' faċilitajiet jistgħu waslu sabiex jiġu organizzati laqat, konferenzi u esibizzjonijiet. Il-benefiċċji varjaw skont kemm ikun estensiv il-proġett u għaldaqstant il-benefiċjarju jista' japplika bi proġett maqsum fażijiet. Għaqda mhux governattiva tista' tbenefika minn massimu ta' 50,000 euro. Bil-Gvern ikopri 50% tal-ispejjeż relatati max-xogħlijiet.
dan fil-waqt li entità privata tista' tgawdi minn massimu ta' 25,000 euro. Bil-gvern ukoll ikopri 50% tal-ispejjeż relatati max-xogħlijiet. Sabiex proġett ikun eleġibbli irid ikun applikazzjoni mal-awtorità tal-ippjanar fejn hu neċessarju. L-entitajiet privati jistgħu jgawdu mill-għajnuna tal-gvern anki jekk bdew il-proġett. Il-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri sostna li dawn l-għajnuniet huma xhieda ta' kemm il-gvern ipoġġi lil laqdiet mhux governattivi u entitajiet privati fuq il-quċċata tal-lista ta' priorità. Għaldaqstant aħna ħarsu l-qoddim sabiex ikun hemm absorption tajba kemm min-naħa tal-NGOs kif ukoll min-naħa tas-settur privat sabiex nollu dan il-livell u mhux biss nibqgħu niffokaw biex ngħidu hekk fuq it-turiżmu konvenzjonali iżda wkoll nibdew nittargetjaw markets u niche speċifiċi sabiex inkomplu wkoll ikollna turiżmu ta' kwalità lejn din il-gżira. Naslu bekk fit-tmim ta' dan il-bulletin tal-aħbarijiet, nirringrazzjakom tal-attenzjoni tagħkom, infakkarkom li eżatt warajna jkompli il-programm Pjazza ma' Karl Stanjo Navarra, edizzjoni marbuta wkoll mal-kampanja ġbir ta' fondi tal-Partit Laburista. Nselmilkom. Brickstone, only for men. Brickstone, only for men. Bank of Valletta, impenn lejn is-suċċess tiegħek. Tul is-sessjoni tal-lum fuq il-Borża ta' Malta, in-negozju kien mifrux fuq 5 isma, bi 3 isma minnhom jirreġistraw gwadan. Kien hemm ukoll 2 isma li ma raw l-ebda tibdil fil-prezz tal-eluq. L-isma ta' HSBC gwadanjaw 2 ċenteżmi biex għalqu f'livell ta' 96 ċenteżmu. L-isma ta' RS2 gwadanjaw 2 ċenteżmi biex għalqu f'livell ta' €2.32 ċenteżmu. L-isma ta' Farsons Group gwadanjaw 5 ċenteżmi biex għalqu f'livell ta' €8. Tul is-sessjoni tal-lum kien hemm ukoll attività fl-isma ta' BMIT Technologies u Go. Iżda minkejja dan in-negozju ma ġie reġistrat l-ebda tibdil fil-prezz tal-eluq ta' dawn l-isma. Bank of Valletta, impenn lejn is-suċċess tiegħek. Dejjem kontu miegħi għaliex dejjem emmint fikom. Dejjem emmint fikom. U llum irridkom tkunu protagonisti miegħi biex flimkien immexxu lil dan il-pajjiż il qudiem. Inkomplu niġġeddu maratona ġbir ta' fondi tal-Partit Laburista b'differenza. Inizjattiva imqasma matul ġimgħa sħiħa mit-2-15 sal-ħadd 21 ta' Ġunju. Ingħaqad magħna, kun parti minn din l-inizjattiva sabiex flimkien inkomplu niġġeddu.
Għal zaqqu jala għajnejh u jiftaħ idejh. Mhux tab xejn li ma' żmien kien hawn żviluppi kbar kif l-ikel jasal għand in-nies. Għax kif issemmilhom l-ikel taqalhom zaqqhom. Ta' kuljum naraw bosta bejja fit-toroq iduru u jbijaw. Il-Maltin dejjem ħasbu biex jaqdu lill-klijenti tagħhom bil-bieb. Iżda xi jsir biex jasal l-ikel id-dar? Signori, sarta tajba l-darbohra naqakum għal programm ieħor edizzjoni speċjali tal-programm Pjazza illi jieħu l-forma ta' parti mill-Maratona ġbir ta' fondi bris il-Partit Laburista. Qabel ma nagħmlu l-kollegamenti tagħna kemm ma' studio numru 3 fejn hemmhekk għandna sindki u kunsilliera tal-Partit Laburista li qed iwieġbu telefonati tagħkom għal dak in-numri li għandkom miktubin hemm misfel fuq l-iskreens tagħkom. U mbagħad nagħmlu kollegament ukoll mal-lokalità ta' Ħażebbuċ fejn hemmhekk għandna lil Renato Vella li flimkien mal-Kumitati distrettuali hemmhekk qed jilqa' l-donazzjonijiet tal-kumitati tagħna, ovvjament mogħtija minnkom it-telespettaturi partitari tal-Partit Laburista. Xagħti li nibdew b'referenza għal dak li ġara fil-Parlament illejla. Fil-programm preċedenti, ħabta tas-seba' aw tas-sitta, tajt spjegazzjoni fuq. Però ħammorru pass. Hemm differenzi, ħajkun differenti minn dak li spjegajtilkom fis-sitta, u naraw daqsxejn x'qal Adrian Dellija illejla fil-Parlament. Ministru, ħadd pjaċir nisemak twieġeb il-kollega tiegħi Kerry L'Aquilina għax spjegajtilna l-prinċipju illi ħadd ma jista' jikkritikak għax aġixxejt. L-implikazzjoni hi illi min ma jaġixxix ikun qiegħed ukoll jieħu deċiżjoni. Mela, Adrian Dellija fil-Parlament kien qed jirreferi għal dak li rrid li jsir fil-Parlament illejla. Ovvjament issir mozzjoni li tinstema b'urġenza fil-Kamra fejn qed jirreferi għal dak li smajna mill-qrati l-bieraħ rigward l-eks Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Cutajar. Però ovvjament baqgħu Adrian Dellija, Kerry L'Aquilina, kif ukoll Jason Azzopardi, the usual suspects, illi l-ħin kollu jisusu u jridu responsabilità politika din darba lejn Byron Camilleri, però Byron Camilleri wieġeb hekk. Jien nixtieq nżid xi ħaġa oħra mal-kap tal-Oppożizzjoni. Lili mbarra jikkritikawni ħaġa oħra. Jgħiduli allura Soho ma investigax laqqas is-Sur Cutajar xorta għadu jiġri barra u xorta għadu kap tal-Oppożizzjoni. Mela, dak kienet it-tweġiba ta' Byron Camilleri. Net News fuq is-sit tal-portal tagħhom kellhom l-istorja fejn tajt li l-Partit Nazzjonalista jinsisti għal dibattitu urġenti dwar is-sitwazzjoni preżenti. Tarawha hemmhekk it-titlu tiegħu. Il-dibattitu kien iktar sħun mbagħad fil-Kamra fejn kien hemm ovvjament iż-żewġ naħat illi bdew jesprimu l-pożizzjoni tagħhom. Adrian Dellija irid li d-dibattitu jsir u ovvjament naħa tal-Gvern permezz tal-whip tal-Grupp Parlamentari Glenn Bedingfield sostna illi il-Gvern ma jaċċettax l-urġenza tad-dibattitu. Tkellem il-Prim Ministru Robert Abela. Ħawieġeb għad-domanda li għadu kif għamel il-kap tal-Oppożizzjoni, jekk intihx komfort li ħassir ġustizzja ma' kulħadd. Għandu l-aqwa opportunità li fi ftit ġranet jidher quddiem il-Public Appointments Committee, il-kap tal-Oppożizzjoni, se jkun hemm il-Kummissarju tal-Pulizija nominat u jagħmillu d-domandi kollha.
u jagħmillu id-domandi kollha. U jagħmillu d-domandi kollha. X'beħsibu jagħmel inkluż dwar il-każ li semma issa dwar l-ex kummissarju tal-Pulizija. Daw domandi rilevanti li l-Oppożizzjoni missa tagħmilhom imma li sallum meta tgħid li se tabdika milli tagħmilhom. U l-aħħar punt, Sur President, b'dak li qed tistidilna biex nagħmlu l-Oppożizzjoni llum, id-dibattitu li l-Oppożizzjoni tridna nagħmlu dwar persuna li l-bieraħ il-qrati tagħna qalulna. Il-Maġistrat Montebello l-bieraħ qalet li l-eks kummissarju tal-Pulizija għandu jiġi investigat. Hekk qalet il-Maġistrat u hekk għandu jsir investigazzjoni serja li titmexxa minn persuna serja wkoll. Fil-mument, Sur President, fil-mument li aħna f'dan il-Parlament nibdew niddibattu dwar l-eks kummissarju tal-Pulizija f'dan il-Parlament, se tkunu intom li waqqaftu dik l-investigazzjoni. U dik hija xi ħaġa li ma rriduhiex. Sur President, aħna nemnu, Sur President, aħna nemnu fil-qrati tagħna. Jien għandi fiduċja fil-Korp tal-Pulizija wkoll, irrid li l-investigazzjoni Sur President, jien mhux biss. Hekk jaġobkom ta'. Sur President, kulħadd qal parti tiegħu. Ħanisma' ruling. Jien ma rridx biss, Sur President, jien ma rridx biss li f'dal pajjiż nibqgħu nitkellmu biss bħalkom dwar investigazzjonijiet. Jien irid nitkellem illi fejn investigazzjoni tagħti lokal prosekuzzjoni, dik il-prosekuzzjoni issir u wara li ssir il-prosekuzzjoni l-qrati jagħtu l-ġudizzju tagħhom. Ejja nħallu l-istituzzjonijiet tagħna jagħmlu l-ġudizzju tagħhom fil-mument li dan il-Parlament nippruvaw nikkonvertuh jew f'korp tal-Pulizija jew f'qorti nkunu għamilna l-ikbar żball istituzzjonali li nistgħu nagħmlu. Grazzi, issejja jagħti sospendi għaruli. Mela, il-Speaker sospenda l-Kamra u rġi lura bir-ruling, jiġifieri id-deċiżjoni tiegħu. Is-sedja konsidrat talba ta' kapitolazzjoni u Din Delija sabiex il-Kamra tissospendi x-xogħol tagħha kontroll permanenti 13 ħallet iddiskuti l-materja msemmija fid-dikjarazzjoni preżentata minn nuovi membru. Nusoqgħod naqra l-mozzjoni ġifieri ġaqrat. Fil-konsiderazzjoni tagħha s-sedja ragħtu ukoll interventi li għamlu l-istess kapitolazzjoni u Glenn Bedingfield kif ukoll il-Prim Ministru li għandi trasessjoni hawnhekk dwar din it-talba. Hija ttenni li hija tassettivament marbuta proċeduralment bl-ordni permess tal-Kamra u kif dawn ġew applikati b'mod kostanti u regolari mill-speakers oħra qabli u għaldaqstant it-talba hija mxħuta. Ir-ruling huwa deċiż. Mela, ir-ruling huwa deċiż. U mbagħad il-Kamra komplet titlaqqa u kien hemm Jason Azzopardi li kien qed jitkellem f'dak li ngħidulu aħna l-aġġornament tal-Kamra. Però mod indirett trid jibgħat messaġġ li anke l-Oppożizzjoni ma taqbilx ma' dan ir-ruling. Però biddilha daqsxejn. Ħasimgħu kif biddilha. Irrid u nħoss b'sens ta' ima u rispett dan ngħidu, però ma nistax ma nesprimix in-nuqqas taqbil tiegħi għad-deċiżjoni li ħa il-Parlament, il-sedja, illi ma tilqax it-talba il-proposta li għamel il-kap tal-Oppożizzjoni għan-nom tal-Oppożizzjoni biex sala ewlenija fil-bini tal-Parlament tiġi imsemmija għal Defni Karwana Galizja kif ġara fil-Parlament Ewropew, sija Brussell u sija fi Strasburg. Naħseb illi ngħidha b'umiltà, it's a missed opportunity, it's a lost opportunity. Illi, ovvjament, it-talba saret minn Adrian Delija, ma milix li l-Partit Nazzjonalista biex għal-inqas sala ġoddar ċentrali tissemma għal dak li fisser pala il-biċċa blogger. Iżda, Adrian Delija fil-programm preċedenti ta' dan, il-lejla stess, staqsejtu mistoqsiti li sissa għadu ma weġibx. L-ewwel ħaġa, jekk huwiex lest li jinforma lid-deputati parlamentari tiegħu dwar il-famuża laqgħa li kellu fil-razzett ta' ħażebbuċ ta' Jorgen Fenech. Irridu niftakru li Adrian Delija ltaqa' ma' Jorgen Fenech wara li nqatlet Daphne Caruana Galizia. Allura, lest Adrian Delija jispjega lid-deputati parlamentari tiegħu dwar fuq min tkellem ma' Jorgen Fenech, dwar xiex tkellem ma' Jorgen Fenech, u fl-aħħar net fuq min u għal min għadunur min ċeċku it-tazzi tagħhom. Jien għadni qed nistenna it-tweġiba.
Merba fil-studio tagħna lill-Ministru Edward Zammit Lewis u l-Ministru Aaron Farrugia telegrafikament qabel ma mmorru biex nitkellmu mas-sindki tagħna ċevent qed niġbru l-flus għall-Partit Laburista. Permetti li ftit, il-linji huma miftuħin. Direttur, jekk jogħġbok. Sfortunatament fil-Partit Laburista partit politiku illi jippermetti l-affarijiet li għexna fl-aħħar snin u partit illi għandu kanser. Issa tista' ħafna treatment u tagħmel ħafna affarijiet imma marit, partit marit. U l-One News jaqbad din jestrapola u jtija dik il-spin, dik it-tifsira. Fl-opinjoni tiegħi l-inġurja ma għamiltix jien. Għamilha l-istazzjon tal-Partit Laburista. Maratona ġbir ta' fondi. Għal donazzjoni ta' 15 euro ċempel fuq 5170-2053. Għal donazzjoni ta' 25 euro ċempel fuq 5180-2036. Għal donazzjoni ta' 50 euro ċempel fuq 5190-2060. Jew SMS b'donazzjoni ta' 6 euro u 99 ċentesmu fuq 5061-8900. Tistaw kol iċċempel fuq il-Pledge Line fuq 2124-2620. Fissem il-Partit Laburista nejdule grazzi. Edward Zammit Lewis, Aaron Farrugia, Selinkom, Serata Tajba. Edward, introduzzjoni. Introduzzjoni għal ġbir ta' fondi. Definitivament. Introduzzjoni u investiment għal pajis u għal Maltin u Lawċinkalla. Il-fatt li natu il-flus il-Partit Laburista, importanti li l-Partit Laburista anka meta hemm il-Gvern Laburista iktar minn qatt qabel jibqa' ħaj. Il-partit irid jibqa' ħaj, irid jibqa' għaddej għaliex tlaqna mill-partit u se nerġgħu mmorru lura l-partit. U allura il-partit jixpruna lill-Gvern lilu u l-seħbi Aaron biex naħdmu iktar u naħdmu għal ġid tal-Maltin u Lawċinkolla. Aaron? Sal u mit-sena anniversarju bħala moviment bħala partit tal-ħaddiema, Partit Laburista. Immaġinaw il-kisbiet, għazbu fil-kisbiet kbar li għamilna mit-sena law. Perit Mintof u l-mexxejja kollha sallum il-ġurnata Roberta Bela, imma aħsbu iktar dwar x'ħanamlu fil-mizzani ġejjin. U dak huwa l-investiment illi ħanamlu mill-lum għal għada fina bħala Moviment Laburista, fina bħala deputati u ministri fil-partit illi se jmexxi fi żmien li ġej. Mela, fil-waqt li smajna l-żewġ ministri jitkellmu bil-appelli tagħhom bl-iskop li intom tagħtu kontribuzzjonijiet lejn il-Partit Laburista, fakalkom li din il-maratona se tkompli sa nhar il-ħadd li ġej. Il-qofol jintlaħa fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista nhar il-ħadd li ġej bi programmi speċjali li nibdew bi pjazza fis-6 mhux fis-6 u nofs kuljum, mbagħad ikomplu mill-8 u 5 sa 9 ta' filgħaxija. Rid ifakkarkom ukoll li għandna is-sindki li qegħdin fil-studio numru 3 fl-kien ma' Nolan Kamilleri. Nsellimlek Nolan, nittamela tismani? Nsellimlek Karl Iva qiegħed nisimek għal darbohra l-panel tagħna kompla jinbidel. Nixtieq nieħu mill-ewwel il-kumment tal-Minority Leader tan-Naxxar is-Sur Marlon Brinkat. Il-kummenti tiegħek rigward din il-maratona ġbir ta' fondi. Kemm hu importanti l-wieħed li jġeddet, speċjalment li jkun fil-gvern u jibqa' jġeddet. Huwa importanti ħafna, ovvjament hemm żona għajnuna finanzjarja, ejjew ngħinu, ovvjament iridu wkoll nagħtu l-appoġġ tagħna l-Prim Ministru tagħna Roberta Bela, u apparti hekk appell ieħor lill-Maltin kollha, ejjew dis-sena nkunu turisti ġewwa Malta stess, ejjew dak li konna ħanifqu forsi f'xi safra barra Malta, nifqu Malta, ħalli negozju u l-affarijiet Maltin jaqbdu u jerġgħu jaqbdu ritmu dak li kienu għaddej qabel. Ekku, Karl, jekk tippermetti li nixtieq nieħu wkoll il-kumment ta' Sindku Mario Kalleja, is-Sindku ta' Marsa Skala. Grazzi ħafna, aħna llum qegħdin hawn nafu li l-partit tagħna Partit Laburista qegħdin ngħidu li l-logo tagħna palsi qed jiġġedded. Nafu wkoll li l-Partit Laburista se jalqa mit-sena mit-tmexxija tiegħu, nafu kemm kien hemm kapijiet li dejjem ħadmu għal pajjiżna. Illum il-ġurnata għandna l-kap attwali, il-Prim Ministru Roberta Bela li qed juru anki l-sodisfazzjon tiegħu, qed juru anki l-progress tiegħu. Huwa Prim Ministru ieħor li mhux qiegħed jaħdem għall-Laburisti biss, qiegħed jaħdem għall-Maltin Lawċin kollha. U naħseb jiena l-aktar eżempju ċar li kellna dal-aħħar il-Prim Ministru kif beda f'dawn l-aħħar
xhur tiegħu, beda billi sab triq iebsa meta tfaċċa dan il-fenomenu tal-COVID-19. Nafu li flimkien il-Kabinet kollu, Prim Ministru, Deputat Prim Ministru, flimkien mal-Kabinet, flimkien ma' Subpresident tas-Saħħa, il-membri parlamentari kollha kemm ħadmu flimkien, ħadu deċiżjonijiet faqthom, deċiżjonijiet jibsa biex bekk aħna l-Maltin u l-Awċin kollha illa li id-deċiżjoni li ttieħdu ma tidux għall-laburisti biss, jew għan-nazzjonalisti biss, ittieħdu għall-Maltin u l-Awċin kollha, kien hemm deċiżjonijiet f'waqthom illi għall-grazzja talla ftit imwiet kważi kien hemm xi 9 imwiet illi nafu l-ħafna minnhom ukoll kellhom komplikazzjonijiet. U llum il-ġurnata Alla jbierek illi forsi sal-15 ta' Lulju l-affarijiet jerġgħu jiġu għan-normal u bekk grazzi anki għal din it-tmexxija illi minkejja l-fatt illi ħadna ħsieb is-saħħa, grazzi għal kabinet kollu, qed nieħdu ħsieb ukoll l-ekonomija. Illum qegħdin hawn appell żgħir illi aħna dejjem insemmu il-ftit minn ħafna jagħmel ħoss u llum jiena nissuġġerixxi u nitlob lilkom kollha telespettaturi tagħna kollha u anke dawk li mhumiex ta' tendenza laburisti, jien illum ċempilli wieħed illi mhux ta' tendenza laburista, għalli isma' bat li xi ħadd għax nixtieq nagħti donazzjoni ta' tmexxija tajba illi qegħdin tagħtu dan huwa ta' sodisfazzjon kbir. Illi aħna l-ġid huwa komuni, il-ġid huwa ta' kulħadd, il-ġid huwa ta' Malta Għawdex, m'hemmx kuluri, m'hemmx differenti, l-importanti aħna illi ħanarġaw niġu għan-normal u grazzi għal din it-tmexxija serja. U jekk jista' jkun min jista' nafu li bħalissa kien hemm min tilef anke l-impjiegi tiegħu, kien hemm qed iddaħħal ftit inqas minn qabel, imma ejja nagħmlu dak l-isforz. Flok ħadna flok forsi pejjibna żewġ pakketti sigaretti. Ejja nagħtu donazzjoni l dan il-partit, partit li huwa b'saħħtu, kien b'saħħtu, għadu b'saħħtu u jiena ċert illi se jibqa' b'saħħtu. Grazzi. Inkompli nżid ma dak li qal is-Sindku Mario Kalleja, il-ftit minn il-ħafna. Il-Partit Laburista dejjem hekk kienet lajta tiegħu. Meta beda mit-sena ilu u anke il-ftit minn il-ħafna 25 sena ilu meta nbena iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. L-appell tagħna huwa wieħed ċar. Ejna nkomplu niġġeddu. L-Kamilleri, mela, se niddu pawza ta' ftit minuti kif niġu lura se nkomplu nitkellmu mal-Ministru Edward Zamidlu isma' l-Ministru Aaron Farrugia u se nagħmlu wkoll kollegament ma' Ħażebbuġ fejn hemmhekk għandna lil Renato Vella flimkien mal-volontira kif ukoll il-membri tal-kumitati tas-sezzjonijiet tal-distrett t'hemmhekk. Ibqa' magħna. Sfortunatament fil-Partit Laburista partit politiku illi jippermetti l-affarijiet li għexna fl-aħħar snin u partit illi għandu kanser. Issa tista' ħafna treatment u tagħmel ħafna affarijiet imma marit, partit marit. U l-One News jaqbad din jestrapola u jtija dik il-spin, dik it-tifsira. Fl-opinjoni tiegħi l-inġurja ma għamiltix jien. Għamilha l-istazzjon tal-Partit Laburista. Maratona ġbir ta' fondi. Għal donazzjoni ta' 15 euro ċempel fuq 5170 2053. Għal donazzjoni ta' 25 euro ċempel fuq 5180 2036. Għal donazzjoni ta' 50 euro ċempel fuq 5190 2060. Jew SMS b'donazzjoni ta' 6 euro u 99 ċentesmu fuq 5061 8900. Tista' wkoll iċċempel fuq il-Pledge Line fuq 2124 2620. Fissem il-Partit Laburista ngħidulek grazzi. ċertu ikel wasal għal arċ tużejjed fl-stonku li jista' jikkawża indiġestjoni jew ħruq ta' stonku. Reni jibdel arċ tużejjed fl-ilma u sustanzi naturali oħra. Reni, soluzzjoni effettiva għal ħruq ta' stonku u indiġestjoni. Il-prodotti Reni huma mediċina. Dejjem aqra l-fuljett u saqsi t-tabib jew spiżjar tiegħek għal aktar pariri. Red Elmar, frott il-baħar b'toma unika għal kull staġun, f'kontenituri faċli biex jinfetħu. Red Elmar, frott il-baħar ta' kwalità superjuri għal kulħadd. Nintroduċu l-Eco Hive Recycling, impjant li se jagħmel użu aħjar mill-materjali riċiklati u bekk ingħataw ħajja ġdida. Eco Hive Recycling, be responsible. Best Deal Properties, iċċavetta għal proprjetà tal-ħolm tiegħek 9944-9606.
Don't let hay fever cloud your summer. Claritin gives you fast 24-hour relief from allergies without making you drowsy. Claritin, the world's #1 allergy brand, contains loratadine. Please seek further advice from your doctor or pharmacist. Read the instructions carefully. Exclusively available at Dino Fino Home. Jaqgħu dan tiegħek. Ħallejtu warajk fuq ix-xatt loqom tas-sigaretti. Boros tal-plastik. Stiros u pożati. Bżieżoq. Tazzi tal-ġelat. Kollha b'xi mod jew ieħor qegħdin nużaw single-use plastic. Hemm bżonn li ma tibqgħux tħammġu l-ibra tagħna għax minflok ħut fil-baħar se nispiċċaw bil-plastik erba' tiem oħra. Ejja naraw se nagħmlu. Ejja ngħidu le għall-plastik. Għamilha għalija. U għalija. Ejja nkunu soluzzjoni. Mhux il-problema. Ejja nsalvaw il-baħar tagħna. Dan huwa l-istaġun ideali għas salads u barbecues. Kun jispeċjalizzaw f'salad dressing u sauces. Ir-range ta' salad dressings ta' Kun hija varjata biex bekk kull salad li nipprepara tkun interessanti u ta' palat. Kun għandhom ukoll varjetà differenti ta' sauces, mustarda u ħall. Ma Kun żgur li ser issib it-toma favorita tiegħek. Kun. Introducing EcoHive Energy, a plant that will turn waste that cannot be recycled into energy for our homes. EcoHive Energy. Be responsible. F'Malta u Għawdex għandna l-fuq minn 3500 proprjetà li huma protetti. Kull proprjetà protetta hija mdawra b'bini ieħor u dan il-kuntest huwa importanti għal mod kif in-nies jesperjenzaw il-proprjetà. Għal din ir-raġuni l-kuntest tal-ispazju jistħoqlu attenzjoni speċifika. L-Awtorità tal-Ippjanar permezz ta' linji gwida qiegħda tikkommetti ruħha li tkun aktar viġilanti meta tevalwa u tieħu deċiżjoni fuq applikazzjonijiet ta' żvilupp li jinsabu viċin bini skedat. Beba, l-ura din segwu l-program speċjali parti mill-Maratona Ġbir Fondi Bris il-Partit Laburista. Rajtu hemmhekk dik il-spjega tal-miżuri li ħabbar il-Prim Ministru l-ġimgħa li għaddiet fejn qiegħed jagħti b'mod konkret fir-raba' pakkett illi qiegħed jaġġorna fuq it-tlieta li kienu preċedenti ta' inizjattivi Bris il-ħaddiema lin-negozji Maltin. Hawn min sejjaħlu Bazooka Budget iżda jagħmel parti wkoll minn programm ta' riġenerazzjoni ekonomiku. Ministru Edward Lewis, Edward Zammit Lewis, statek illi, anki inti, Aaron, illi tispiegaw ftit, dawn il-benefiċi ma waqgħux mis-sema. L-għunetu ma frottal, għalhekk il-bniedem meta jħares, meta jara maratoni bħal daw, jara fejn għandu jinvesti politikament. Mela hija frott ta' politika ekonomika taqal illi ilha ġejja snin, ilha ġejja mill-amministrazzjoni Joseph Muscat, l-ekonomija kibret. Stajna infadlu iktar, stajna ikollna l-ewwel darba National Social and Development Fund illi ġej ukoll mill-programm tal-ċittadinanza bil-investiment. Fil-mument tal-bżonn sibna daw il-flus, ħadna deċiżjonijiet tajbin, għamilna kif għattajb 4 pakketti finanzjarji għaliex bdejna nissawndjaw fej hemm bżonn ngħinu u ovvjament dil-għajnuna kienet strumentali biex tqajjem ċert ottimizmu illi kien diffiċli fi żmien ta' sfida illi laqqas kellna mit-tieni gwerra law ħankun ċar, bla preċedent. U tu illi tqajjem ċerta domanda domestika, ġifieri li l-poplu jħossu konfidenti li joħroġ hemm barra u jibqa' jgħix il-ħajja tiegħu. It-tielet il-job retention li ma jkollniex għad pajjiżi oħra bħall-Italja kellek problemi kbar, aħna konna preparati għaliha, kienet sfida kbira
irbaħnija medikament, issa wasal il-punt illi niftħu u nirbħu u nirkupraw ekonomikament fix-xhur li ġej. Mela, qabel ma niġi għal Aron, xtaqtek illi bħala preludju, u speċjalment bħala dak li qal Edward Zamit Lewis, kif irreaġixxa għal dan il-pakkett Adrian Delija nar il-ħadd li għadda. Emnuni, sinjuri, isimgħu dak li se taraw, isimgħu sew, mbagħad nitkellmu. Qed ippartatlek l-għajnuna kontra l-vot? Partatlek l-għajnuna kontra il-vot. Aron. Ovvjament kena budget tajjeb ħafna aħna f'Ottubru li għadda, wieħed mill-aqwa budgets li għata mill-Gvern Laburista. Dal-budget illi għamilna bħala mini budget issa il-ġimgħa li għaddiet kien jibni kif qal tajjeb ħafna l-kollega tiegħi fuq 3 pakketti ta' qabel u dawn kienu intenzjonati biex number 1 insalvaw l-impjiegi u number 2 insalvaw in-negozji. Issa darba pakkett li għamilna kien intenzjonat biex jistimula l-ekonomija. U dan sa nagħmluh aħna għax kellna kuxin, ġifieri laqal kif qal tajjeb ħafna Edward. Ta' gvernijiet Laburisti tal-aħħar 7 snin kellna kuxin, il-pajjiżi oħra ma kellhomx. Jekk ħarsu x'in jiġri Spanja, Franza u l-Italja biex insemmit ta' biss għandhom ekonomija li sejra lura bħal granġ u bħalissa għandhom gvernijiet ippanikjati għaliex ma kellhomx dak il-kuxin illi tihom il-komfort li għamlu dak il-budget li għamilna aħna. U allura 900 miljun injettati fil-kumpaniji Maltin, fin-negozji Maltin, fil-jobs tal-Maltin u l-Awċin biex bekk aħna issa jinsabu front runners biex noħorġu minn din il-kriżi li laqtet il-pajjiżi kollha u f'qasir żmien inkunu nistgħu nirkupraw allura dak it-tkabbir ekonomiku illi aħna bħala moviment nafu illi rnexxinna nagħmlu u niksbu fl-aħħar 7 snin. Dak huwa eżempju mudell klassiku ta' Keynesian economics huwa mudell ekonomiku illi tagħmlu mhux b'austerità kif għamlu pajjiżi oħra, imma tagħmlu billi taqqas it-taxxi u government expenditure illi flimkien jagħtuk il-formula maġika illi għandna l-lum il-ġurnata. U hekk hu l-poplumat tiegħu xi qed jgħixha din ir-realtà. Issa, a propositu dak li smajna minn Adrian Delija, Lewis Gallia wkoll il-ħadd li għadda beda jgerger fuq ir-rwol tal-medja illi qed jgħid illi ovvjament il-gvern qed jieħu vantaġġ għax qed tajjeb wis il-gvern fl-offerti tiegħu. Imma la kif pinġija Lewis Gallia. Lewis Gallia kellu ċelebrazzjoni ta' medja. Il-medja hija kibja, hija nejja kultant fuqhom dawn, ma toħroġ b'ċertu konvinċiment. Aha, issa tjilmenta. Illi l-Adrian Delija l-medja ittieħ ftit referenzi. U tuża dik it-tip ta' metafora biex inti tenfasizza il-gravità ta' dak li jiena nara li hemm fil-Partit Laburista. Mela, ħanisimgħu il-tajba. Kif jittieħdu dawk l-inizjattivi kollha fl-aħħar sentej, pereżempju tajjeb, u inti kultant tara riflessjoni daqshekk fuq x'għamel il-kap u n-nistana, daqshekk, jekk mhux xejn. Għalet tikollu sustanza xjajt, Adrian Delija, il-maġġoranza ta' drabi dejjem iwaqqal ġebla fuq saqajh u jkun aktar aħjar li Adrian Delija ma jinstemax, għax iktar jagħmel ksara lil nnifsu iktar milli qed jagħmel. Iżda Lewis Gallia jitkellem fuq kemm importanti nitkellmu fuq il-kap Adrian Delija u kemm importanti li l-Partit Nazzjonalista jkollu referenzi fil-medja. Dan nesa. Illi ftit ta' xurilu, ġifieri qed nitkellmu ftit qabel ma feġġet l-emerġenza tal-Covid. Kiteb ittra da lill-Alex Perici-Kalascione bħala president tal-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista arawa fuq l-iskrin. Jekk jogħġbok direttur kemm narawha flimkien. Hemmhekk qed jgħidlu illi Adrian Delija, int fallejt, jien sa nieħu l-affarijiet f'idejja, ħanmexxi riforma jien, inti Perici-Kalascione, president tal-eżekuttiv, ejja ħanamlu riformi aħna għaliex Adrian Delija wera nuqqas ta' leadership. Però propositu ta' Lewis Gallia li llum qed jeloġa lill-kap Adrian Delija, u għalhekk tridu issegwu sew dak li ngħidilkom. Għalhekk ngħidilkom għatu id-donazzjoni l-Partit Laburista, għax il-Partit Nazzjonalista donnu tilef. Kull mhux biss il-kredibilità, tilef il-boxla ta' fejn irid imur jew anki fejn qiegħed bħalissa. Għaliex hawn min iġebbet law u iġebbet lemmu literalment dal-partit ikkollassa totalment. Jistgħu jakkuża lill-Partit Laburista minn li jridu. Imma żgur it-taħwit li għandhom internament il-Partit Nazzjonalista żgur li m'hemmx. Iżda da jitkellem fuq l-lejaltà. U l-importanza li l-lejaltà li l-kap Adrian Delija. Dan nesa.
illi f'dik l-istess ġimgħa li ħarġet dik l-ittra li hu iffirma għal Alex Pericikalaxxone, organizza laqa sigrita fid-dar tiegħu fis-Siġġiew min attenda. Pericikalaxxone. Għadkom kif ħriġtu mid-dar tal-Użgalja diskutejtu. Hemm huma fis-safra tal-lejl. Għadkom kif ħriġtu mid-dar tal-Użgalja. Sal-biba Għadkom kif ħriġtu mid-dar tal-Użgalja x'iddiskutejtu. Għal xiex intqajtu hawnhekk. Xej illi għandu bżonn kumment pubbliku. Ma għal xiex ħassejtu l-bżonn li tintaqgħu hawnhekk. Propju fid-dar tal-Użgalja. Lealtà fil-partit. Ma tistax tgħidilna x'iddiskutejtu fid-dar tal-Użgalja. Xej li hu ta' kumment pubbliku. Għandek fiduċja f'Adrian Delija bħala kap? Hu paċenzja. Għandek fiduċja f'Adrian Delija bħala kap? Omkli. Pa il-Peter żgur ikollu jmur Pericikalaxxone, x'taħseb Edward? Ajma, din hija r-realtà tal-avversarju politiku li għandu l-Partit Laburista qudiemu. Ara, Karl, aħna mhux qegħdin hawn biex nitkellmu fuq il-Partit Nazzjonalista, il-Partit Nazzjonalista jara l-problemi tiegħu li hu żgur illi tara differenza, tara distak bej skwadra kompatta li huwa l-Partit Laburista, il-Gvern, il-Kabinett, il-grupp parlamentari, in-naħa l-oħra partit id-dizintegrat, partit mhux konsistenti, partit bnies illi iktar moħħhom fihom infushom jofta madwarhom fil-partit milli joħorġu bi proposti għal Maltin u Lawċin kollha. Aħna affukati u għalhekk huwa dan l-appell. Ibqgħu għatu flus lil dan it-tim. Tim rebbieħ, però tim illi tagħkom tant riżultati mill-2013, riżultati ekonomiċi, libertajiet ċivili, in-nies li kienu meqjusa sal-2013 tat-tieni klassi, dan huwa partit illi worth it tinvesti fih. Għaliex huwa tim rebbieħ, tim maqut, kellna tibdil, kellna tiġdid fil-partit u se jkollna il-qudiem ukoll, però baqa' tim maqut u rebbieħ. Aron? Kif qal tajb ħafna Edward, qed ninvestu il-poplu Malti, il-familji llum li tiseguna u qed naraw is-somma tiela ftit. Għalfejn jinvestu fina? Għaliex jaraw futur. Qed jaraw politika tiġġedded, qed jaraw outputs, ġifieri proġetti li jsiru kuljum, politiċi li jinbidlu l-policies li nfassluhom breqqa u nħabbruhom kuljum. Ħadd ieħor x'qed jagħmel. Ġifieri illum il-PN x'inhu? Fejn sejjer? X'jagħmel? Ġumejn ilu ħabrulna li għandhom istati differenti, jidilli xi 14 il-cluster semmewhom biex jibdew ifasslu il-politika tagħhom. Lejli tal-elezzjoni ġenerali, sena oħra jkollna sentej oħra jkollna elezzjoni ġenerali. Se jagħmlu daw, se jħabbru. Ġifieri dan huwa allura d-differenza li hemm bejn żewġ partiti. Għandek partiti li jaħdem u jiddeliverja li huwa aħna, partiti ieħor li llum il-ġurnata jien ma nafx x'ideoloġija għandu fiex jemmen x'irid jibdel. Ma nafux. U allura ebda familja ma ħadd investi flusa ħina u l-futur tagħha ta' wlieda f'partit li ma jafx fejn hija. Qed jistennewna ħażebuċ il-kwalità fejn hemm il-ħabib tagħna Renato Vella li qed jiltaqa' mal-rappreżentanti tad-distrett u l-kumitati sezzjonali. Sellimlek Renato tismani. Karl, insellem lilek u nsellem għal darbohra lill-telespettaturi kollha li qed isegwu Pjazza. Grazzi tal-li qed isseguna u grazzi tal-li qed tibgħatu donazzjoni tagħkom lill-Partit Laburista. Ninsabu hawnhekk fil-lokalità ta' Ħażebux fejn se nilqu l-kumitati lokali tal-7 distrett u nilqa' magħna wkoll il-Whip tal-Gvern Onorevoli Glenn Bedingfield, nilqgħu wkoll il-Mark Vella Bonnici, Segretarju Internazzjonali, u anki lil Mario Fava, President ta' sezzjoni Kunsilliera. Insellem lilkom ukoll u minn hawn ftit ieħor se nieħdu kumment qasir minn naħa tagħhom, ovvjament sabiex inkomplu inħeġġu lilkom li qegħdin nisseguna tagħtu d-donazzjoni tagħkom lill-Partit Laburista. Se nibdew mal-ewwel biex nilqgħu il-kumitati lokali u se nibda bil-lokalità ta' Limġar fejn għandna lil Segretarju Mark Busittil flimkien maħut mill-kumitat li jinsab magħna hawnhekk sabiex jippreżenta id-donazzjoni tiegħu. Mark, inħeġġek tersaq ftit iktar qudiem ħalli min-naħa tiegħek tgħaddi kumment lill-residenti kollha tal-Limġar. Nixtieq nirringrazzja r-residenti tal-Limġar li kull meta tlabnihom lajnuna dejjem sibnihom warajna. Nirringrazzja wkoll il-Kumitat kollu, il-President Horace Ebejjel u speċjalment il-Domenica Portelli li bix-xogħol tajjeb tagħha ġbarna somma ta' 2,600 euro. Grazzi.
Proset, donazzjoni sabiħa ħafna, grazzi lill poplu kollu tal-imġar illi qed isegwina u aħna nħeġġukom sabiex komplu tibatu donazzjonijiet tagħkom. Nħeġġu wkoll is-sanzi nsejħu lill-Kumitat Lokali tal-Rabat lill-Segretarju Matthew Ketkuti, membru tal-Kumitat illi wkoll minnaħa tagħhom se jippreżentaw il-donazzjoni lill-Partit Laburista. Aħna nirringrazzjaw lir-rabtin kollha għad-donazzjoni ta' 3,000 euro. Grazzi wkoll il-membri tal-Kumitat li ħarġu jiġbru. Infakkar il-rabtin u ngħid ukoll il-membri tal-nies kollha li huma mal-Partit Laburista il-ġbir jalaq nhar il-Ħadd u fil-fatt aħna bħala lokalità se nkunu qegħdin għal min forsi ma laħaqx ta' donazzjoni tiegħu, nkunu qegħdin għada il-gazin bejn il-5 u 7 ta' filgħaxija u anke l-ħadd filgħodu mid-9 tal-ofsinhar biex inkomplu nixbru aktar għall-partit. Nirringrazzjakom minn qalbi lilek, Matthew, lill-Kumitat kollu u anki il-rabtin kollha li qed iseguna. Grazzi mill-qalb tad-donazzjoni sabiħa tagħkom. U se morru għall-aħħar Kumitat Lokali, ovvjament qed Ħażebuċ, allura nilqgħu issa il-Kumitat Lokali ta' Ħażebuċ lis-Segretarju Salvu Borġ li jinsab magħna flimkien ukoll ma' diversi membri tal-Kumitat li jinsabu għaw naqra membri tal-Kumitat mhux ħażin hawn, ġifieri nselmulhom kollha ngrazzjawkom tax-xogħol tagħkom. Messaġġ minn naħa tiegħek, Sur Borġ. Mela, l-ewwel nett irid nirringrazzja speċjalment l-Antonio Buġejja u l-Tony Borġ li kienu tnejn mill-permi li ġabru ġo Ħażebuċ flimkien mal-Kumitat kollha. Iżda aħna maħnissa nifqu hawn għaliex se nkunu hawn kull filgħaxija il-ħadd filgħodu san-nofsija min irid jiġi jew iħallulna messaġġ fuq Facebook u niġu d-dar għandu jew inkella jiġi l-gazin u jagħti d-donazzjoni tiegħu. Issa, jiena nixtieq nirringrazzja wkoll lill-Kumitat li jaħdem anke minn wara l-kwinti. U għalhekk ġbarna is-somma mhux sabiħa tant imma 5,000 euro. Proset tassew lilek, Salvu Segretarju tal-Kumitat Lokali ta' Ħażebuċ u lill-membri kollha tal-Kumitat u liż-żebbuġin kollha. Grazzi ħafna tal-donazzjoni tagħkom. Malaj, se nieħu kumment minn Mario Fava, l-President tal-sezzjoni Kunsillera, l-appell tiegħek għal dawk kollha li qed iseguna ovvjament biex jagħtu d-donazzjonijiet tagħhom. Bla dubju ta' xejn, il-Partit Laburista ġej minn sensiela konsekuttivi ta' rebħiet elettorali minkejja dan it-tema anki tal-kampanja tal-ġbirija inkomplu niġġeddu. U biex inkomplu niġġeddu, ovvjament, għandna bżonn ukoll is-sosten tal-partitarji tagħna u nappellaw għal daqstant biex kulħadd ikun ġeneruż kemm jista' u jgħin il-partit. Nifhmu li hemm nies li forsi mhumiex f'sitwazzjoni li jistgħu jgħinu, aħna napprezzaw ukoll is-sosten morali li jtuna dawn il-familji u għal daqstant l-appell tagħna huwa li kemm jista' jkun ikomplu jsostnu lill-partit għaliex dan huwa investiment fil-futur tagħhom, fil-futur ta' pajjiżna. Nirringrazzjak ħafna il-Sur Mario Fava, President Sezzjoni Kunsillera u fil-fatt issa senat il-mikrofonu lil Mark Vella Bonnici, Segretarju Internazzjonali. Kumment minn ħadd tiegħek. Iva, jena ninaqqat ma' sħabi biex namlu appell biex n-nies ikomplu jagħtu d-donazzjoni. Nirringrazzja l-kumitati li ġew illum biex jagħtu d-donazzjoni, nirringrazzjaw kull min seta' f'daw iż-żminijiet jagħti naqa' xi ħaġa biex aħna nkunu f'pożizzjoni li nkomplu naħdmu. U bħalma qalu s-segretarji taż-żewġ kumitati qabel daw in-nies ħajkunu qed jibqgħu jiġbru jagħtu l-ħin tagħhom biex il-partit ikompli jikber sa nhar il-Ħadd u nħeġġeġ il kulħadd biex fejn jista' jagħmel kuntatt magħhom u jagħti naqa' xi ħaġa. Grazzi lill-Sur Mark Vella Bonnici u se ngħaddu issa biex nieħdu l-aħħar kumment minn whip tal-Gvern l-Onorevoli Glenn Bedingfield. Glenn, konna bolmla u ġejna Ħażebuċ. Il-kumment minn naħa tiegħek lil dawk kollha li tiżeguna. Jiena kont il-Parlament ma stajtx inkun bolmla llum f'dej sħabna ma qegħdin hawnhekk fejn sħabna oħrajn ta' dan id-distretti l-ewwel dover tagħna huwa li nirringrazzjahom tax-xogħol kollu li jagħmlu huma u l-mijiet ta' volontiera li għandna madwar il-pajjiż. Issa huwa żmien li nieħdu ħsieb il-Partit Laburista, partikolarment f'din il-ġimgħa, mingħajr partit b'saħħtu ma jkollniex gvern b'saħħtu. Ġifieri biex ikollna gvern b'saħħtu, irid ikollna partit b'saħħtu. Jekk ikollna gvern b'saħħtu, ikollna Malta li tkun b'saħħitha u soda. Għalhekk huwa l-appell tiegħi biex matul din il-ġimgħa neħdu ħsieb il-partit nagħtu id-donazzjonijiet tagħna ħalli nkomplu naħdmu għal ġid ta' pajjiżna ħalli għadha ikollna jum aħjar.
Grazzi l-Onorevoli Graham Bedingfield, grazzi l-amministrazzjoni tal-partit li kienet magħna wkoll għal dan it-tieni kollegament minn Ħażebbuġ. Aħna ser inkomplu għada b'diversi kollegamenti oħra minn distretti oħra. Nati l-linja lura lilek, Karl, u nkompli ħeġġeġ li telespettaturi sabiex ikomplu jagħtu il-donazzjonijiet tagħhom. Grazzi. Mela, grazzi għamek il-Renato, wasalna fit-tmim dan il-programma xil-ħin letteralment ħarab telegrafikament. L-appell tagħkom biex ikomplu ċemplu n-nies l-linji sajbqgħu miftuħin. ċemplu dak li qed tagħmlu mal-Partit Laburista huwa investiment fikom u fulietkom għal ġejjieni u għada ħjar. Aron? Aħna nemmu fil-pajjiż, dan poplu reżiljenti, għaddejna minn diffikultajiet ħabba l-COVID-19, imma issa wasal iż-żmien il nirkupraw u bħala poplu reżiljenti se nagħtu riżultati illi il-poplu Maltu għawġi jistenna. Grazzi ħafna. Aron Farrugia, Ministru, Edward Zamit Lewis, Ministru, grazzi wkoll tal-li ġejtu. Grazzi lilkom tal-li parteċipajtu billi ċempiltu, però għatfadal ħafna aktar oħrajn li għandhom iċċemplu xerdu l-kelma investu mal-Partit Laburista. Grazzi lill-Kumitati Sezzjonali Distrettuali tal-Partit Laburista, grazzi lil Renato Vella, grazzi lill-Sindki u l-Konzillira tal-Partit Laburista li għadhom qed jirċievu telefonati tagħkom fil-studio numru 3. Għada nerġa' nkun magħkom fis-6 biex ikonna programm ieħor sa' 7:15 mbagħad wara l-aħbarijiet inkomplu. Ibqgħu magħna dejjem fuq ma minn awtu ieħor stat ta' fatt flimkien ma' Wayne Samud. Li ta' għada. Hey, I'm just like you.